Po il-sidġu miħaj, faċċata tiħaj għandi l-Marlin Farrugia li hija ex-membru parlamentari, eks ex mesċeja tal -parti -demokratiku, fu, fariet, ta ta partit Demokratiku. Ta itħattu fu ħafna farijiet, it mitfulija taħħa bħala parti mill klassa tal-ħaddim, ħanitħalmu dwar l-avventaħa fil-politika, kif s-sihbet mal nazjonalisti, ma' laboristi, ma' fetħet parti tal-rasa. Marlene, bla dubju hija persuna li għexet u għexet ħafna fuq it-termini tagħha. ħafna biex niskopri speċa xem f'dak il-moħ. Qabel ma nibdew nfakkarkom li dawn huma l-azzjendi li jagħmlu l-podcast possibbli u ta' poġġaw l-azzjendi li jappoġġaw dan ix-xogħol. L-azzjendi huma Maple, Jobs in Malta, Derek Meets, Browns, intħat tagħmel fit Indeed. Meta tagħmlu? Min jannar sa marzu. Min jannar sa e, Fit għal min majafx u għabaz għal program li għamlu l-Browns fejn inti tmur u għal 12 il-ġima it lek relazzjoni tijak ma ġismek u ma s-saxħan ġenerali, spiex tam ħafna. E, Ikunem program kem ta' fitness,

giveaway ukoll, by the way, fuq il-page għaj, fuq l-Instagram, speċi segwax għax hemm giveaway u ħan rebħu kemm il-persuna erba' id li uġek, Ħan erba' persuni. U jiena nkun from time to time qed niġi hemmhekk nagħtikhom titwila. kun ikoll ġilat waqt li jintom le ġilat fi Mela, ma' mhux. lura għal lista ta' dawk l-azzjendi li jagħmlu dan kollox possibli u dawn huma il-Wellbees, Kutrikon uh, Garmin, Jogiti u Likebs. Tabelha patreon.com forward slash John Malia jekk inti xtieq li dan il-podcast jek jekk xtieq t-siħeb ma l-komunità li saħħa s dan il-podcast, bla dubju ta' xej il-patruni, il-patreon stana u uh, ma s-sinsla ta' dan il-proġett, patreon.com forward slash John Malia, subscribe, like, follow,

Ix kien fħajtek li li ADHD, vantagġ, vantagġ. Ifem, jena għatma ġejt diagnozaz ADHD, ma jekk ADHD t-fisser li t-tamal ħafna f-farid, f-daqqaw t-tinkollu moħok jaħseb u t-analizzaw u impulsiva. Meniġ daqsek, da? ħafna nis jaxbuni impulsiva. Meniġ daqsek, jena naħsep ħafna ħafna għabel maħna meħli xaħġa, imma għax naħsep malajr jaxbuni impulsiva. Meriġ taħmen. Kienu xorti għu t-fan من دايم كونتك اللي تبروشس الخسيبيت باجل إيه بحفة كبيرة النتائج اللي بي الخسيب وال... واللينغ وانتي تعجل هفنا افهم إيه مخ... نخسب متى كنت زايرة وكل نفتكر نصرفة و... ونخسب ونناليزة و As far back as I can remember, if you ما نفش ما ما can't see it. You can't see ما, ديب... ما آه li te, li il-kompetenza li ti proċessa l-idejat verbalizzom biex dibattiti vera vera utli. Imma ma sakemm ma tsubbiex taħseb li ħatti ħor etti etti kommentalek bil mod biex jaddik biżmi, għax inti min għalik li kull ħatt jaħseb kif blaġla jew bil-ħeffa kelma aħjar li inti tkun imdor taħseb int. Allora ekshat ma jirrispondix mill-ewwel. Tibetajt is-sawqet jadduni biżmin, min ma xi attokazi daw. Fimta? Diki, di frijandat tajab bondal ħazim pal-kollo xo. Tal-ġen. Mela, fil-fat ħanabat mitfulija tijak. Ovvijament, speċa inti personaċ politiku, u ħanammel analizi tal-istoria tijak, tal-biografija tijak, pero ovvijament bisfumaturi politiċi. U nix tiq nifem, speċa inti t-twillet t-zurriq? Iva. Twiliet eh, familja fil-klassi tal-ħaddim. U iva. intom nis eh, soċjalisti, jew il-familja tijak soċjalisti. U laboristi. U konsekwenza. U konsekwenza. U

Kħaxċan fernali, t-twilletiri, ġifiri, b'l-lewd l-istorbju ġejt. Għawd, nafli podcast fuqek, ma jgħan l vera simina, ġin t fil-15 ta' wissu. U kol, bela, u għamidni, xe. Santa Maria, il-nannu kieni ġifiri, il-nannu kellu devozjoni, il-nannu tijaj tant kien devota l-Madonna li kellu artal fil-bedrum, t-tanemma ġifiri u kellu bl-istat, u tal-Madonna fil-bedrum, u n nepoti t-twilledlu dak kien Santa Maria, skontu.

għar minnek ekku. Mela, tispiega li għana l-ezistenza tijak bħala tifla fi klasi tal-ħaddim u xidgħol għol kienet tilab il-politika fil-ħajja taqom. Aħna kienet familja dejem politika, xommi kienet t-kontribuċi għanka fil-lokal, u t kien bodyguard ma minn tof. Għal-naqas niftakru jena, meta kont farfart u raġuna bizzed biex naf xħet jġri speċi madwarna. firri, dejjem kienet riptana, dejjem tġi diskussa, sakem niftakar li dibattitu, jow jinn nirrikonoxi li għetis dibattitu jinn niftakar il-ġenituri jitkelmu fuq xie avveniment, u jġu t-sijiet, u mal mejda tal-kxina kullħat t-paċpaċ, u janalizza, eccetera, u konna morru mas meetings, firri, t tifla li kon kienet t-ħodna, ma mimma kienx jukunem wieħed li ma morrux, u jekk jitkellem minn tofja jukunem xaħġa fuq il-xandir dak-izmin, Uh, ovvjament, kullħat niftu t-televizjon u kullħat t-riti għalax etijajt u xnafjien, ta' kienu għdem li lezzjonijiet u erwir kbir, għax kienu jġu jwahlu l-posters taħt maħajt li jazistik il l-flet għallura konna nisimaw ħafna storbi għadġi ġildu l-kanfasers bejni tom ta' għizmin kien kunem dik tip ta' tensjoni. Stip bejlim bej Kan tal tal-istess partit kienu jġildu. Għax jġu jibaħlu l-stickers għbar, għizmin kienu għamlu ħafna posters mal-ħitan. Ma' nax tiftakru U kienu jġildu bejni tom, perżempju, għek waħlu ta' kassar, jġu tal-perit vella, għalaw ta' kassar dak tip Et tifem u ġiljan għanka kanfasers tal-partijt opposti. Iġifir il-politika jina d-demri konoċċejta ħaġa li hija parti mill-eżistenza tagħna, imma dejjem irrikonoxxejta bħala xi ħaġa li tittoqgħod attent għalija għax anke bħala tifla niftakarni ngħid nibża kważi nisma' ċertu argumenti jew ċertu nara ċertu ngħidlek kultant, nies li inti tafhom kalmi u jagħmlu sens jibdew jgħidu t meta tibda tikber tibda tirrikonoxxi jibdew jgħidu ċuċat ikbar u inti trid bil-forsi taqbel magħhom għax ma taqbilx magħhom reazzjoni ħad tkun simili għal dak li qed jirreaġixxu ma' oħrajn. Ġifieri tanqallek kif naqbad l emozzjoni kemm pożittiva x tkun taf x'għed jiġri u tixtieq tagħti u kif bdejt nirraġuna naqra wkoll bdejt nipprova na t kontribut tiegħi. Imma fl-istess ħin biża. li kienet Odda ta' ħafna poter, bazzatament, u l-poter tajjeb li tkun konxu li waqut li ma tajjeb u li tibza minn. Għodda ta' ħafna firda. Jina kont nara. e kont nara. Kont nara li ta' ħafna firda, mux neċessarja, kompletament, u pero u odda li tista' ta' għamil. Għodda li il firda, li impliċtu fil-politika u għal-firda. Issa najdlek. Uddimna kienem il-gazin tal dak id-dakizmin, uddim il-flettommi fil-kantuniera, kien il-gazin tal-Labor u koll. Allura jmek kien koll kien speċi ħafna tipi li argumenti ħafna. Xi 66 ġifier ngħidu 76 ta' xar snin li l-iktar. Kienu żminijiet żminijiet jaħarqu dak iż-żmien. U tibda tinduna li l-politika tista tintuża biex tamilek ħafna ġid f'ħajtek, bħal meta aħna pereżempju fi minn minn nerġa' ngħid, kienu jiġu xandar li ħajkun hemm il-children's allowance, per eżempju, il-lum it-fall as-siatu qas, li na, għaj xaħġek stral jew li inti l-iskema student ħaddim, per eżempju li għalina t nattama li għun nistaw nitlu l-universita, u jkonna xaħġa tal-flus, għadda mill-affarijiet li kienet għerxek, Hija li inti tibqa bla flus, sakemm taqba taħdem, għalli għas ikollok naqra po għetzmani, titħajja tkompli t ma ma ikollok xitħabbit war ismek, biex t-iċiżarbu t-tmur t-tlop il-missjerek, u biex dejjem dem t-ħoss irridalt imbarazzom, għax forsi għajdu lek le, m'għandniex. Dak-kistenna, t-tifimni, l li kollok xi ħaġa biex inti taqdi bżonnijiet tiegħek, dik kienet motivazzjoni kbira. Apparti, billi kienet l-unika mezz kif aħna, ta' sita l konna nħossu li nistaw namlu l-qabza biex neħxu għahjar. Biex niftejemu, jekk kollok sena, jew jekk kollok professjoni. U iġ-differenzijam il-welfare sita, x-dina sepp jgħad tema li għankaf dal-podcast ma' nesplorawiex fil-sinifikat kollu taħħa bizzejja, x-daqqa wahda jenti kellek din x-xibka li seta zgura li kemm jistajkun nis ma josfrux mis s-soċieta. għax e differenza għamel fil-ħajja ta' partikolari li kellek din ix xibka tal welfare li n mintof mendov essenzialment, il-politika għu per għu għalina għu għu differenza kollha. għu ma naħsebx li aħna konna nkomplu l għu Jifiri... il il għu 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 tama għu Nistudjaw, ħankun neffordaw li morru l-Università, djem ħajkonna xaħġa tal flus fidejna xorta, un bat bil-professjoni nistaw namlu differenza fħajtek kħiġifiri tkun iktar komdu, ma t-oħx tinkwita l-ħin kollu li musta t-wassal sal ta' xħar, dawk la li forsi ikollok l opportanti xħi t-oqt, li jekk ikollok it tfal tkun tista, toffri l-om iktar għazliet dak it tip xej şey, şey kbir. Mm -hmm. Jinnu, per esempio, kont. Ma differenza kbira minn xej. Jinn şey, al... kont fissat li rritu kolli kamra għalija bil-bib. Jinn kont dik, jinn rrit li kolli kamra għalija u jkollha bi bib bil-kamra. <laughs> u dik kienet motivazzjoni kbira ħafna għalija biex nistudja. Biex jina mbatt jkolli dar. Għallin għas kamra li bil bib. Ġifiri, ta' mel differenza għalli xnis illi eh, forsi ma kienux jutilizzaw um, e talenti. Taħħom, għax kienu jgħidu l-għomu għabat naħdem, għanna ta' 16 sena dak żmien fabriki. Komplew jesploraw il-limiti tat talenti tagħhom u sataw forsi jgħatu kontribut aktar u differenti għax. Mux jatnajt il-minimur fabrika, mux jatjati kontribut, ta' tifim għazin. Imma seta' jgħati kontribut differenti, iktar wiesa, li forsi l-pajis u kol kellu bżon, nu għax kienem bżon, dak li kunem aktar maltin li jazlu. Triqa toħra, triqa toħra, unkas l dwerkes, per esempio l-iskel ta' snajja, dak kienu ħafna nis. Missieri kien skolla ta' snajja, biex u kien bat bil li kellu mal-ħber, rabba li Iġi firri, eħen, emme li għamlet ħafna ħafna differenza, ħafna ħajiet ta' kanis anka nisbdew jishtru darom. Aħna, ommi flet mikri sal-ġurata tal-lum, Ma n-bdeċtu ħroċ minn em. dak iż-żmien ħafna nies jikru kienu, ma kellumx l-opportunità li jistru darom, dak iż-żmien jikru. U ġifirim bdew

Imma kiku l-pjanar sar sew, mm -hmm. iktar, kien jisir iktar assim tal-art u xjoħroċ minn dik l taħjar li kienu jaxbu għandis li kienu ħajfitxu fej juqodu għara. Tifibni mm -hmm. di... ta' kizmin ħadu mizuri li taw il-frott, mm -hmm. pero u kol l-pjanar fittu naħseb dem kien U kienu jgħidu li jem ħafna korruzzjoni li jgħu kol marbut ma' dat Ekku, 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 kienu għanka kienu li kont nisma. Äh, l-expropriations skont kulurek, jgħabdu jgħadu l-ek id-dar skont kulurek, jgħak mħiċtu zaħda u la farijiet. kienem ħafna <Monte -tou> farijiet li assoċjati <moro> ma <moro> izmin <monitoring> li kienu ibezzawni, dakul biza, li jem xaħġa li etta til-frott minnaħa imma għetta hodlok xaħġa importanti fħajtek <moro> li <moro> fil-tijaj kienet il sigurtà Kont inħossni dejjem imbeżza xin tara, dak il-umma t tibda tikber, umma xin tibda Xin irrabja ta' meta xaħat jikkonfronta argument ma' jihor, anka tal-istess partit Aħseb wara meta kienu jikkonfrontaw xuxin nazjonalist u laburist. Meta jikkonfrontaw, tan tikkun kunem tensjoni. Tensjoni sħana, argumenti sħan, jaħarqu li. Tensjoni dak-izmin. Għadda saqlek mikrofonu Ups, tajbek, ġiljan. Kontent? Tajjeb. Ittenzjoni, bjow fl-esperienza tijak, kienet tissarra eventualment fil violenza, jow kienet sempliciment kont tibza li sessir violenta. Violenza sarja tu, fil-fat. Ġara. Ma fl-esperienza, fħajtek. Fħajtek. Fħajtek kellek esperienzi. Iva, iva, violenza kbira ħafna, lix, meta kienu ħar u l-gazin tal nazzjonisti tal-Zurri. دي كانت تراوما تروما كبيره شنت في البياتسا تاع القديم الكنيسيه اوتارا مونسل امبارز بالتلفزيون فو او بيلدينغ يا بعده الدوره الفريه احنا كنا نراو فوق كل حاجه فوق سوري فوق الاخباريه لاتيجرو بايزيو هره شي كبير اللي كنا غنم اللي كنا خفيت كن البزاف حنا من النوم وبطره فرخلك راه الكويت دا، <مم> الفستي وتارا تارا كازينيا بعد ارميت ديكالينا كانت فيولنسا كبيره Kienu għedġawin n-nis? Le, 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 kienu ġasħar uħ, ħar uħ. Imma għang ta' tfalli konna, ovvijament, z kollu marjara xġara. ta' tfalli konna, tlajna. U xintara, kienu għaffarijiet ta' terror. Iba' si għamżurri da' un-nis? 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 Għamżurri da' un u m'intix mistenni li t fil-kazin ta' Santa Katarina, u jekk inti ma' Santa Katarina, ma' Santa Katarina, u mintix mistenni li t fil każin tal l-Karnu. Raħal tribali ħafna. Issa, l-istess, jekk inti laburist u razztek laburista, int laburist u m'intix mistenni li għasjad dilek minn kulturi ta' moħħol, li t-tħol fil-kazin ta' nazjonalisti, u vice versa, jew li inti kif naqbat najdlek, tħares li minnu nazjonalist f'dawl ħanajdu għek pozittif. Mintix mistenni li tamelek, ma jfissirx li ma jkunx għemmin għamelek, il missiri li kien laburiz gbir. Kellu li għibbaħ bibtija nazjonalisti biex niftemu. Fol diri, imma ma kienx il-normali. Eżat, kien l-eċezzjoni Għafna nis kienu, ħafna kienu sospettużi ħafna minn nis li maqblux maħħom, Politicamente, t-ġeralmen sospettustija. Bix n biex da' etnit kalmu f-fizmim, metan fil-festi kienu jkissru kull-memmu, kienu jkunu kunjem festi tal-polizija, għax fil-marċijiet, u għadbu l xkajn il-ċoċin, u taraġ li kbiru pjazza miksija, xieċġi, d dak t-tib ta' tribalizmu kien. U il-kazini tal-banda kienu kol assoċjati mal partiti Dakki zmin kienu, il Għadhom ftit ma mux laqsie, kellu ma mtaħliet kbir. Dakis miniva kienu, kienu, saċertu punt tal-karmnu kienu iktar meqjusin, ma kienem familji baziċi u kol karmelitani li kienu nazjonalisti, għadhom nazjonalisti. Imma l-bicċa l-kbira tal-kamlu kien assoċjat mal-ġibda li l-Lejber u ta' Santa Katarina kien iktar billi assoċjaw ma' nazjonalisti. Però il nerġa' ngħidlek dik kważi spiċċate. Imma fid-dar tiegħek fl-istasina tajli li minkejja li isa li kien din il-figura messjanika. Il-laboristi kienu faslu l-welfare state u għallura spiċta immeljoraw kom ħajetkom. Dak li kontu mal mal in il in nazjonalisti al almeno minn kif kien jiġi ma kienx li dawkom mal edewa le le kellu kien ħbib nazjonalisti sewa di afeb in nazjonalisti fil familja tana kienu meqjus anka jkun inti bat later on kien borċu li fejn niftak lu borċu it tfal kienu jalmuna an kantaw ehm id-dejja il-minjiġi min George Borchollivi kanzunetti li kienu dene de granti għal-laħħar għal-persuna, ta' ġoġ George li fiġi, fiġi dead bed konna. U jekk. U bekin jallimom, kom daw? U tfal kolla ta' triq konna nkantaw, għassi sa' tajt minkin jallimomna. U ħat ma' kienżet. Le, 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 l-ġoġ marriduħx, you know, assassin, ek konna nkantaw, mdu konna tfal, għassi bis konna nafu xie fissru daw l Ima Imma kol tfal kolla ta' triq konna nkantaw, għetti fibni. Umbat um, betta kienem fene kadami, fene kadami, Ġifiri dan kien totalment <Marvel> giddib u kienu ja illi mux li nqasax ma forsi u ma tinsix eħxu għabinna jafu id-nup il-mejjet u jafu ħafna esperienzi oħra, għallura jina ma nistax ġudika li l-om. -hmm. Muxin qasalek li la kienu speċi għershuna mill-li nafdaw il-nazjonalisti. Totalment, daw għiddibin, daw l-ħaddim ma għom, jadduż minn bidnis, l U probabli min ohra l-istess. Muxet. Et tifem ġifiri dik kienet il-situazzjoni. Imma, minn kejja d kollu, minn li l kejja laburist li jinti Eventualment, meta ħrix l elezzjoni l-ewwel darba meta kkandidaj ruħek ma' partit iddeċidejt li ħat għolħx mal-Partit Nazzjonalista. Ne votajtu ukoll il-nazzjonisti mal-ewwel vottij. L-ewwel vottija kif votajt il-nazzjonisti. Infatti dak kien żmien li Malta vera kellha bżonn bidla. Jifier għalkemm aħna konna lirikonoxxu tajjeb li sar mill-Lejber, ma konna nafu li il għem fil-gvern wis li dardu l-alla, li saru arroganti li korruzzjoni. كنت دخنت بايس وكل وكان وصل الزمن اللي نبدلو وديك الديسيزيون اللي تيعي كانت اللي يسمع يا وخا نبقاو إن عملو بتاع غوفرنانسا اللي كانت ديجا اتوري اللي اندبزون تتورب يا وخا ناخدوا شانس في الجريد كيف كانت كيف كانت كيف كانت الناس في سنس كلام افكتيف والهايا tal-individu, il-fatt li kremda s-sekolazzjoni. Nepotismu kien rampanti. Konna nafu, għahna għatma marret t-tlob xie għom, miegħu missiri, għatma kien għanda kitti, imma konna nafu li jek inti t-tħol pulizija. Għatti fimni, jek mux xatam l-XYZ, mux sa t-tħol, t-tkellem l-XYZ. It was common knowledge. Biex inti k-eżempju, għatti fimni, kienet Għallin, inqas mid-diskors li kont nisma okay. u mill-reazzjonijiet li naf li isostnu dik it tip esistenza politika fil raħalu fil-pajis, ek kienet? għak d dejn kellom lazla, bis-sens kienu laboristi, kienu laburisti laburisti mm -hmm. kellom lazla li kellmu l-XYZ u setaw jiffaċilitaw kif ridu. Mm, kienu waqafu mill-li għamlu għek? Prajdu, aħna maħniġ dak it nis. Maħniġ da' dak ta' nis. L-unika darba li forsi pruvaw u konvinċuni me ta' t fl-87, me ta' kienet, me ta' vota jt darba. Li ħanivvota l nazjonalisti u um, ovvijament pruvaw konvinċuni billi ġabu deputat favorit taħħom, Karmen Vella. Unselli mm -hmm. l karmenu u ġifiri u l-ħati għavdi. Imma għatlu dispeċini u tal-bidla mus-sani vota għalek ġabuħ id-dar, biex biex nġilol buħ pieċi, Imma biex, jina gradwajt bit-toga ta' karmen Novella, vella, per esempio biex jessom nis-selfi ta' minnandu. Dek dak pieċi biex nifrankaw, ma' nishtriġ għal-nofsanar. Ma' dak mux pieċi, ġifiri ġastajt il-ura. dak mux pieċi. Tifimni, imma ġifiri dik dik t-tsol, għal-diri biex biex satas kretta minn kienet. Dik l-istoria. Le, ovvijan pieċi politiku biex t-kwalifikaw, meta. Inti għandek بورتير ليناتا عليك من أش أش الش للكتورات الدكيده اللي على جيك في كاريكا وين تبداك بدك الساعه مثلوفا انا عمل داي دي ام دافو ديو اكو لو الخنجريات اللي بدها تسير من بعد عن كف فوق لامبيينت النحاتانه تنسيش احنا نفتكرو ام لسبغ زونه تاع النحاتانه اللي كانت بتفوليه وتشوكي التشوكي وبتفوليه فوق il-fuq bubaqra ġifir taqbess sant lew li huwa ċimiterju ta' zuri warajk, klifs tal-meravilja ta' tfalli konna konna morni biex l-em nilabbu bizrinġi u t-tetpols, nxorbu mill-la dajjar, sar mizbla. U sar mizbla mux kontrollata u dil-mizbla bditt taqbat. U it-tfall ta' zuri fil jahna niħdu għarja friska nadifa, jt'inġol ġenna tal-art, għax jizzur ma' konċi xħat ma' kiniġjek muġġġie għal-ġaħat, jgħu ġie għal-festa, jgħu ġie jgħu mel-wit, jgħu jitbabu. Fil-lifdaqqa wahda, bdejna n-naraw l-sfreġ u ambientali, xknu kizmin kim bla-kontrol. ċifiri, tibda tara t-tibdiliet li kinu jisirum, bat l-skema student ħaddim, għax ħahna jna t ħars ma' t-għan iġċans biex student ħaddim, t-tħol fi l-skema student ħaddim, u ovvjament t-dizappunta ħafna rruħek għax tibda tinduna illi kienem issa forsi l ewwel darba ġiet introdotta fil-pajjiż li jiġifieri nifhem meta tintroduċi xi ħaġa ħajkollok it-teasing problems ma jkollok kollox. Imma taħwit kbir kien hemm biex intik eżempju, kien hemm kwistjon tal-20 punt. Il-kwistjoni ta' minn mar-skola privata ma' joħodhomx per eżempju. Xie xinu ma' l-20 punt? L-20 ta' kizmin kienu, illi jekk inti tkun mort skola tal-gvern, iġġib l-eżamijiet f'daqqa jew m'għandu kun xi ħaġa jekk kienet, tieħu l-20 punt, pereżempju. Jien pereżempju mort dejjem skola tal-gvern, ġib l-eżamijiet għax bis-sentej jien. Ma rridux jitun l-20 punt. Sewa. Biex inti kellem, inti kellem taħħwit gbi. Biex inti dal-20 punt. Biex inti فار... l università U jina dibżon 20 biex titħol l-Universita. Biex titħol l università fil-kors li trittinti. Kienet dakis min kienet taħraq ħafna, ma nafx intom forsi ma tiftakrux, imma kienet taħraq ħafna di, għax kienet tażel min jidħol ma min min ma jidħolx. L-università jew l-imkors ħa tażel. Kien hemm nepotiżmu fiha di wkoll. Jiena naħseb li kien hemm għax meta ġejt biex nidħol fil-kors tal-mediċina jiena fejn qabel kienu jdaħlu pereżempju 20 daw fetħu bibissem daħlu dawk kollha li kien hemm. Umbat minn ġab leżamijiet mat-tini, għax tkun għassamtom, ta' t, samtum, t per eżempju, fjannar u t-nej f-novembru, per eżempju, minn maġġibom, għambat ma jġaw xiftu, um, ma jkollok sekin din, tejk iġvin tkun għamilt pjan u s-sib xaħġa oħra. Sawa. Għetifimni, per eżempju, fuq il-posta xol, l studenti jekina ħna aħna muħan kelmu l-ħat, muħan għajdu l-ħat, mela jinti għandek ċertu xoħlu, ħat tiħor, għax kellem l-ex kollu ċertu xoħlu, dak it-tip, għaffajt li d-dej li jinti tinduna, isma, jisma, l-affajs jina nimmagġinom li jistaw ħafna ħer minnek, għax ma niprofax nirranġaw daw l Fil-verita, mbatt n l-iskema ta' student ħaddim minn nazjonalisti, u għamlu raqmuwa u ħadmetu.

U la darba kienem dik il-bidla. Biex perswas li kellek ħafna ideali inti ta' ta' tifla ta' 18 sena, biex kellek ħafna xewqiet għal pajis. L-aspettativa u dak li seħ fil verità kem kienu rib ta' xurġin? Fil-bidu tal ta' ta' fene persuna bħali, li ridet taħdem u t bil-ħila taħħa, u marit li li ġast. Ixekin خلينا هانهدم. ستايتر نشي. ديك لنستنا اعلان. ليتست ستايتر نشي بالخيلاتي ياك. اسا يكينا مليون أخرى اللي نشي واش واشنطاو ما نافش اما أوكول ما نافش اما ستايتر نشي بالخيلاتي ما كونش تجي ستاكولاس أش انتي لابورست يا ويا الشيخزبوك لابورست يا ويا إتفهمني. يوش ما تشتي لابلوبة. يوش ما تشتي لابلوبة. ما jekk inti t-tistinka, inti sa' edha fajis fej ta' għamil l-almu ta' għati l-kontribut u tista' timx il-qoddim, u t Dik naħseb kienet u tossok sejf. Ma b'għajni xaħna nħossuna. Għaddeja tifla tal-lejber jien, għaddeja minn triq il-belt, nizla namel eżami. U xaħat kien xtra l-regal. Għata xie kejs, roza, di ma t-sbix l minn fuq monti Imma jena kont nagħmel karti fija kont inħossni ħelwek importanti biha u nizla x'imkien nizla l-leżami u xi ħadd jgħajjarni minn ġol gallarija għax qed xi ġifri xi ħaġa ta' smerrija. Dawk kienu jweġġawna ħafna jien. Ma tħossok sekjur, ma tħossok sigur, jew per eżempju, jekk inti titla' F'tal-linja? L-jendieti prova tkun xaħġa <shmen> ktar mill-jend? Jow li għax inti x-parti mill-kittinieti ta' setana, inti ta' spira biex tkun maladu. dik, dik, tik. Jow per-eżempju tkun bil-gazzetta, Times per-eżempju, il-Times, bil-gazzetta taħtidejk idejk u jamlu għalik. Għax inti x-blorizzont. Jow tkun studenta, jek tkun mux-blorizzont xol xarjeku ġibir zzejt, jgħamlu għalik. Iġi it-was dead bad at that time. U ma kien nexħa, dak miexħa jaw. Imma li xie pajzi kunek, jina xie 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 l-polarizzazzjoni.

tal-Malti. Il-ħobza tal-Maltin. Minant il-Maypol. Mela, äh, dan il-fenomenu vera vera interessani, jiex smajt ħafna nis, tkellimt ma ħafna nis li kunu għamlu e, l migġa li għamilt inti minn klassi iktar baxa fil-soċeta għal-pozizjoni naqra għola. Na u jajdu lek like li ħafna nis jajdu lek di li ma jen ożar, zar, u kienu jistinkaw li, li skol. Mem baxuwe, li baxu għoli għalija ta' Mem li baxu għoli fi s Jena il-kalibru speċa ħana mel dal-punt, u batna jlek mm. e, like, li Mela, speċa jgħu lek li kienu kunem ħafna nis jew ħbieb tagħhom li meta kienu jarawhom qed jistinkaw qed jippruvaw li jtejbu l-pożizzjoni tagħhom li jkollhom l-iktar aċċess fis-soċjetà permezz tal-istudju, eċetera, eċetera. kien, jiġri li jkun hemm jipprova jimmina l-efforts tagħhom u l-impenn tagħhom. u dik hija sfortuna. Aħna naħseb konna ħafna proud b'dak li aħna. sens fil-year 6 ommi tajta anka jimdejt n affarijiet li il-madam, il-madam li tal iskola kienet batet għalija, u għalti l-għalli l-marlin, l-għata l-eżabi kienem skola privata, jitlu bi skolarship, għalti l-għalli skola privata, l-għalli mux skola privata, Tila, ma mxa fej maħija, tila, għaddi għaddi, mx problema, tila ma nani mur ma sħabi, ta' morru l-istess. Tila kirrit nitalem, għan nitalem xoħta, ġvi dati fl-18 snin, għax fil-16. Fi għana konna prawdu, konfidenti, illi bix xoħl u s-sagrifiċju. Nimxu. Xoħta kont wasal, kif xorta wasal tal-dik il-konklużjoni, meta fl-istess ħin kerem ħafna nepotizmu għaddej madwarek. Fis-sens, iżom iż-żewġ affarijiet mhumiex E, Rekonciljabli wahda ma l-oħra. Ma reċin parti minna qat. U ma reċinciljabli fil-sens, illi jinti tritt tazel, jina ħammurna namel palħatti Ok, forsi tkun iktar izil ħajja lija. Et tifimni imma sodisfazzjon personali s-sajkolli jen zero. Fħajti. Il-challenge kien ħaġa sabiħa li. Jien għall-karattu tiegħek. l isfida Fdan il rigward fimtu li qed nistaxi u għalli jgħet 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 din il jgħet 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 Li l-inċentiv biex inti tasal mhux dak. L-inċentiv huwa l-isma' li tilaq li tilab il-logħba, li tagħlaq naqra jajnejk lix ta' kif tirkonċilja żewġ affarijiet li isu inti għadli wara 87 li bniedem seta' bil-libertà kollha jaħdem fi triq u ma xekklu ħadd. Probabbli qabel fis-nazzjonisti fl-antika x meta jet ismgħu jraħ tawk li jgħidul dawn l-istess kienu ixxekklu dawk li bakiru xaqblu bħad nazzjonalisti fl-antik. Kif nisma jien, xta kizmin ma konċe, etnajd l istorja ta' xesperjanza jtien first hand. Jiena zewċa farijiet, ninħares li għom bħal, jek dik il-ħagġa ħazina fil-opinjon ta' etissir, jien għadina għat maħħan komplin saħħa dik. Le, I have my own way. Uħat tiħor ħal-esli għajtara dik xortar neċxilam għad-eċmur t-laqil dakulliħor. Għad-tifimni? U jgħamil pali dal-bohra, biex l-eżempju, biex l-eżempju jkaxkar, jekk kullħat jgħajtu jekk jgħek mux xabur nittallab, mux sajajnuni, jgħek mux xanasal. Għallu għan bat s-soċieta kolla timrat dak il-mod, u dejjem kien dak l-latija, jgħati fimni. U forsi ma saqsejtek xil-mistoqsija sew. Għan irġen, profa tal-axħar, tal-axħar naf li

شورتة تايت لياليان فيسا لا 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 ياك نخدم ياك تروبيا ياك تروبيا ياك تروبيا لها رمي احنا وانا بزون الهات نخدمو نستنكاو شورتة نسلو من راو الهات اخنا نستنكا بالشول شورتة تسال ياك مش خاطر استودي ياك مش خاطر عملت دويتي ياك لك امبار اما ياك تستنكا تسال فورماسيوني الفورماسيوني وانكال سكولا l-iskola tal-gvern ta' Zurri, l-primarja, jina nafħafna mill-formazzjoni ti lil l-dawk l-jema, kolla nisa dak' zbin singi, laxek ma' jistaw xiz-żewġu, kienu, jek nkelet il-fuxol, illi tawna formazzjoni għawija ħafna f'dak' is sens anka sens ta' patriottizmu, sens ta' l-Muna, xinu ta' u xinu għazin, sew. U dak' dik' il-formazzjoni li għatuk me ta' tkun zaħir, l-ġerituri u l-iskola,

Le, hemm min għandu forsi ktar xiekol, hemm min għandu forsi ħwieġ aħjar minn tagħna, min għandu dar kbira kamra bil-bipjinala, u min m'għandux. Imma mhix ta' klassi, mhux kwestjoni ta' intelligenti iktar jew inqas, kwistjoni ta' xandek, mhux inti. Jekk intandek iktar, ma jfissirx li inti ta' klassi jolja iktar minn min għandu inqas jekk dak huwa persuna ħafna iktar e, sħiħa minnek ċvrij, jek għet nifmek sew, għet li, eħe, jazistu klassi għet għet għemnu u li ktar minn ħattijba. Mux li għandu iktar affarijiet. Le, le, imma il-metrika li għet tużajn ti, miex laċċessa l-poter, il-flus, laċċessa l-politika, ecc. Għet għet forsi xaħtu għaktar kontent minnek, jgħu għaktar jinnnaf, rekonċilijat mi għawin nifsu minnek, mela daku għab. بكثر هو منك كل... باش ام كلاسيفيكا تاع كلاسيفيكا في السوتيال يوم تاع لا مش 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 كلاسيفيكا بالفورس هاي ام ام منو من روبل غويرر ام من روبل لا هم ما يقولش لا ام كلاسيفيكا ام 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 انفينيتي الكلاسيفيكا ما ما ين يكتايد لي <تحكي> خاطر بروف خاطر بروفا تايد لي باش نازل شنو في الفما <البلاقي> <amazed. تحكي> في الفما تي اولي jew in b'nidem b'nidem format mentalment tajjeb li jaff l-inqas jaraf it-tajjeb u l-ħazin f'most instances fħajtu x'kulħadd jiżvija, kulħadd ikollu l-weak points, kulħadd il-burnout, kulħadd jagħmel l ma' għall-inqas. Dak għalija u l u dak li joqgħod jinħela ħajtu jgħir għal ħaddieħor u jitgħażen وما يصير يعمل شيء وفلوك فلوك فلوك يبغى يمشي لقدام يسخي تشورتيخ تاك هو اللي كثر يمسيه باش نسيهولو بك باش تفهمني اشلو اش لو اللي الكلاسيفيكاسيون الاخرى اللي تايتي عنده اللي كثر افاريت لا نعم من يتويل تخاف اللي كثر افاريت قالوا هو اللي من من قطع هايتو يستنكا وخلق وعمل وعمل ستارت اب اللي بدلت الدنيا بريزمبيو Le, mux hekk, il-ġerarkija li kont qed naħseb dwara kienet il-ġerarkija proprju ta' da aċċess għal flus, eccetera, Li hija hija ġerarkija viri vera u inna filu l-maska għandu ħafna iktar aċċess għal kważi kollox fid-dinja minn. f'dik il-ġerarkija hija dwoli. Imma mbagħad il-ġerarkija l-metrika tagħha tkun jien fil per eżempju. Ekku, nasib kuntent jenu alla għalla, kol għalla Muxek. Enti xintu għattara storja sfortunata u traġika ta' ħafna, ħafna per esempio, celebrities u senjuri, u nistfall tas senjuri li nkontu xandom, mux mandom, As-sistaj kollom iktar daw li kometu suicidju barra minn fuq Għattu u t kelmu motapet. Għimintik ma tamlekx. Many people ask me, how did you change your life around? You see, I wasn't always here. My good friend, Jobs in, Jobs in Malta, has made it easy to search for, apply, and ultimately, land this job. Look no further. Jiri kellek min problemi ma rinti ew. Jiri ha minn min zmin ha zine her, pero nħob hafna natura, u dejjem inħos il natura salvatni. Dejjem. Għax Meta konna tfal, konna n il babu, jew li mnajdra. Nġri kunem katastrofi, per eżempju, argumenti jew jew nkaf ta' politika taħra, jew eżamijiet u storbju ġodda, u tal-ġar, u um, madal ħaj tal bedrum u televiġin tal għana ma' dal-ħaj, u jnirt nistudja għandil eżamijiet u xin ma' nistax, u xutu kolidu jistudja u emmek, u laru kull kullħatri jistudja emmek. Um, Dak il-ġen, na' kont nitla' għalon itri, u fortunati għahna zurri, għax għandek wit babu, għandek li bitt għal mill li mnajdra, għan semmi jom l U meta tkun vera għazin, itlaq tal-fawara, ġifiri, id-natura jindemen, itni ma, ma nistax najt li ma kelli xid dawns, ħafna kelli dawns, anka li gbar, li gbar, li gbar periodu ta' daqqa ta' ħarta għalija li għassajt kien, xin rajt etnara l-pajizi ġi distrut, mela jena tan biex intalla biex nwaqqaf wara rationalization ta' 2006 speċjalment ta' nazjonalisti kelli motivazzjoni kbira biex jiran tal lajber l għax la minna li għaj waqfu, diversi parti minna u fuq l-ambjent għan tal-qoddi. Immaġina xibqa fik, tal-la fil-gvern u tinduna illi kienem pian kompletament differenti minn dak jina kontent immur fil-djar nispiega l-nis li għan Xibqa fik, ma jibqa' xej. Għalbiet tibda tiddubi ta' ukoll. U fil-fatt naħseb jiena l-iktar l-iktar vulnerability, vulnerabilità li jsofru n-nies hija. Meta mbagħad huma ma jibdewx jafdaw li l-om infushom fid-deċiżjonijiet jew fl li- tagħhom. U din nara għal poplu kollu. Għaliex xin tażelek u tibda tara ċertu affarijiet u dawn mhux idoqulek, tibda tajtim ma jiena qed Imma da jien u ma tishtemme li inti kif naqbat najdlek as kwasi nistan esprimija ma tishtemmen dak li għettara bajnejk li u li għett misbidejk u li għett esperienza u li għettara li nisħet jiju mitmuwajn propaganda li għettim li l-om dak il-dubju fjom infuzom u dak il-vojt li għandhom fil kuxjenza taħħom anku ma jibdew bejnom u bejn ruħu, ma ma jilisnux, ma ma jitkelmux, imma ħafna nis, għandhom intelligenza bizzejiet illi jindu naw li dak li kunet Anka ma jirikonoxu għax, mux faċli, kultant mux bis mux faċli, ma mux sejf. Għax jek inti konċuet minn dawk li għandek ġob maħħom, u minn dawk jenem ħafna, għatem ħafna. Eħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħħ għan t-lef hobzi, ġifirin ikun diffiċ li għal ħafna nis. Ġifirin dakku u dakki l-iktar minn diffiċ li għal. Jien interesat li nkun naf, speċa dan il-krizi personali li jenti tibda, meta bdejt id-dubita minn neħen nifsek, ġibdejt id-dubita minn il-fatt li għallajn blajt li xkata daw dik, jow li, isma, Aħna eħk f'temna jow, et ninsa li mux eħk f'temna u naħseb il-pjan forsi għandizbal, jiena u mux u xkien ekvokazzjoni? Jina, jiena it-tradiment, għaxim ma il-konnu xħet. jiena jina, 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 tradiment jina, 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 aħna, professjonisti jina, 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 in dew bil preżenza ta' u bl-attività fil-komunitajiet tagħna biex huma iwettqu il pjanijiet o xeni tagħhom. Imma inti meta kont qed tmur fid-djar tan-nies. X'kont qed tgħidilhom? Kont qed ngħidilhom dak li jiena kont li kellimiktu fuq il-programm elettorali u dak li jiena semmint illi xan seħu, li xan wetqu fil-pajis. Da' konti t-imwedu minn nis. Unfemom għalix għalix issa wasal izmin li mbidlu, tinsix li kont u attiva ħafna tlajt fil-Konsil ta' ħazzebu x-Nazjonisti, dritt sajt il-Konsil ġenerali ġvin nazjonisti jiftu li bib miftuħ. Kolla nitħol għandhom u nfemom għalix issa edem mek jina għan mal-lejber u għalix jem li l-pajis imbidlu r rotta Unajan, minna seven, rotta, u narġem, nkelmu, minna fl-87 u biddinna r-rotta, xekkem zon, ta' tafu il-laborista u Votajt nazjonali, issa wasanna biex imbidlu r-rotta. Għax xanam l-ustraġi, izmin għalix tinsix fl-axar zmin tal-partit nazjonali, dak dakul partit, da kif jgħamel, għaxar sni, 15, fil-gvern, nibdew, id doda minn ġewa tibda donna tolli rasa, sewa, ma fil kas ta' muskat kienet fis-sens da wara ħabel kienet hemm qabel. Id-duda kienet ilha. Kienet hemm qabel id-duda. Illum ngħidlek li kollox kien ippjanat. Daħlu Kastilja daw. Fetħu l-fetħu l-konti. Kollox kellhom ippjanat. Ġast użaw li jinnna bħala front, mhux xli li biss, dawk kollha li kellhom ċertu kredibilità fis-soċjetà, għażlu front kredibli tlajna fil-gvern imbagħad għamlu li rridu. Kemm tħossok istrumentalizzata? f'dak il-kas, 100% użawna kolla, użawna biex aħna u innis in-nis u baqaw jipruvaw jużawna minn min baqem, Għattifem? Bix il-nis jaraw u lek, ma l l-nek, ma tarax, jisom għalina ma l-ewel għatlom jimus l-omek. Ma imman nis ma fem, l-imbat. Għax inti kif tiħat wassal il-messagġ tijak minn ġo dak il-labirint ta' propaganda psaħkita birbla iħta flus li kellom u li għandhom. Għattifimni? Bix il-nis ipenġu l-om stampa meta fil-verita dak qed għet fil-pajis kien xaħġa li l-nis għet ħajin jew għet t il-futur taħħom li Salarja li jihdu, sa' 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 l-opportunitajiet ta' li dom tisaw tal-futur, xadulom, ettifim li madaw, daw u għom, eti għajdu slogans, siw repetu għom u għajdu l-om, la' u u stampi u xnafjen, ettifim li rifiri l-istoria fil-realtà, kienet tali. U l-propaganda li kienet għantin nis, kienet tali fil verità fil-bidu tal-tasnin ta' muskat. Kienem affarijiet li huma tajbin, bħal per eżempju id drittijiet ċivili. U għan kaffari toħre, b'sempju, ċajt xej li kont nġilet ħafna li għajna qabel. U kol, kienu għaffari tajbin ħafna li daw li n-nis għaffetwa għom mod pozittif. Dawk daħlu, pari passu, ma abbużi li kienu qed isiru. Ma sfreġju, sreġġu mhux biex ambjentali, sfreġu fil-formazzjoni, fil-mentalità, fl-istituzzjonijiet, f'kollox. U naħseb nar parti ta' dak kollu tafx naħseb għalmenu li nħoss jiena. Di meta li jiskużaw dak ir-rebus minn baffajet bħal pensjonijiet ċajl kera Da' Daf moħħom ġiviri biex aħna jkollna gvern deġenti li jagħmel xogħlu Irritu ukoll jistuprana. U dik manda tkun imma fil-verità ir-raġunament tan-nies beda jkun preċiżament eżatt kif qed tajt int. Ifottu kemm rridu, aħna se naraw lira. Jieħdu li jridu aħna naraw lira. It-tnejn mhux ma kelma imma tnejn allura għall-inqas ma dawn jieħdu xi ħaġa. Dak ir-raġunament. Illum mhux daqs għedin u koll jirriflettu iktar f-mod mod profond u b-mod iktar għalil. Imma dak jismin kienet. Għetti femmi u dik il-mentalita li kollo xjaddi, kienu speċi, kollo xjaddi, għalla għajnejk. U inti tiġi premjat. D-djinġ taqt noħada tal naqrektar kronologi tal affari Għan n-niġbdek naqra l-ura għal-bidu tal-karrirati għak. Mela, inti f'tejmna li f'87 konti ibutajt għal-nazjonalisti għaxħasir li k'nemżon bidla. F'96 xriġt għal-Konsulta għal-Zabuċi li li? n 96 f'96 kien eħe. elezzjoni. Kien lezzjoni. l-elezzjoni tal meta il-Fond Nazjonalisti u tal-Alfredsan f'96. Ekku. Iġi f'jir n-naqsa tal-Konsulta jew sena qabel kienet? s sadak il-punt ma konġ diswaz għamil politika ta' nazjonalisti. Kont konvinta li kont għamil lażla tajba. tajba kont nemmen illi minn kaj li dik ġakinu għaddew l-87. San 96. Ġifiri, għazja xaħġ. Kont nemmen li għatem ħafna lok fejn Intejbu li l-pajis kienna tem diġab li t-tissemma li tal li ju, t-insiex. U għahna jina rrit li tkun partim l-Unjoni Ewropea, u iż minn il-Lejber marieċ, naħseb l-uniku partit soċalista fl ewropa li marieċ, ġifiri għastajċ jina għana partijeni għal-Lejber, jow bximot ni kontribuċi u daw jibqaw l-ideologija zmagata biex nifnemu għek, u anka l-Lejber iż minn, wara li soffrejna, tmeninijiet mux faċli inti tarġa tibda t-tfal fiduċa tijak fiħ. Għetti fimni, rrit jaddi periodu ta' żmien twil bizzejiet u li inti da' tara ta' Tinsiex il-lejber kien għadu kif kien jider għal għasif konna n li ma kien n xejn, konna nħossu li għadu ma bidel xejn. iċ tara il-lejber ta' dak iż-żmien u nazjonalisti ta' lum Ifem, nara situazzjoni pjuttost sfortunatament. Għal raġunijiet differenti, Sawa. Imma simili. Etnejt xos li mua mu mish entitajt l-estijie gvernaw. Le, fis sens li l-Labor dak jismin apparti mill l leadership kienem speċi bin jacċettax, bin maċċettax, kienem dak tip Pero kienem l-ideologija, sorry, sorry. Għanajdlek. Dak da? ta'.

il-nazjonisti bħalissa ha għandhom xejn diffikultajiet biex anka jikonverġu rwiħom wara l-leadership jew bejnietom jew anka ideologiji eh, differenti li flok edin jaraw kif, kif jarmonizzawom speċi iġalwom jħossuwom frudin bejnietom, eccetera Fil-lejber u kol kienemmek. Pero naħseb li wara l-lejber kienem storja ta' perjodu jew miżuri tajbin un batħan zirata wara l-nazjonalisti. Em 30 sena ta' suċess għal dan il-pajis. 30 sena ta' suċess għaddejna apparti mill-li bnew il-pajis fuq il-frak li ħalla li ħallew il ħalla u ħalla u ħalla li ħalla li li Għaxie kienu s-sistema ta' s-saxħa, komplew jibnu fuqa. Bċetna jew mamlu zbaljieta, jow ma' kien xem għerfixu kol. Bina, eventualmentu kol. Imma bnew fuqa. Mm -hmm. bnew fuqa. U zewġ krizijiet finanzjari, għaddejna minnom rriħ. Vera, il-poplu bħatax kien għaw uffseri ta' kollox, imma għaddejna minnom. Għamlu zbaljieta, u kollox sataw flok għaddu jibnu proġetti li sajda naddu minna dak izmin għal-kemmi l fil-ħub jom, il-familji u l biznisis fil-wiċ, dak izmin, fizmin għonzi, etnajt, imma għamlu zballi, imma għaddejna minnom minna ma mabija il l-pajis kollu. Il-lejber ta' Joseph biħ il-pajis kollu fl-aqwa zmin. Ġifiri biex namel daċħi differenza, ġifiri nazjonalisti għeddin fizmin diffiċli, imma warahom em storia storja. Meta tajt il-parti il-pajis xattajt specifikament. li bħiħewna fis sens ta' bħiħewna d-dinjeta għax serquna u ħana minna li jena li biex u għanna xattajt għverna għana jrit jisraqna. Jo, għek t għal affarijiet bħal Xangaj, Elektrogas, Mon. Bħiħewna kollox. Ibda Settur tal-enerġija, l-isptarijiet, artijiet il minurridom anka s-sema Skyscrapers fej ridu, l-arja ta' n-nis ta' itu għasmu għal min ridu, għamlu l ridu, kisru l istituzzjonijiet jizmantellawom, il-mod kif, farkunna l-mod kif kif ridu naħsbu li għandassir il-politika, iġi firri għalbu, kollox ta' taħt fuq biex najdu għek. Iġi firri mux bis biħħewna bħala ekonomikament, u finanzjarjament, ġabuna dipendenti fuq kumpanijiet. Spiritualment u kol biħħana. Informazzjoni, l-esempju il-kaxkar, meta jinti għandek ġenerazzjonijiet li għedni segu l-autoritajiet kif għetjaġiċu, u jaraw dak l-esempju, u għaddi kem semmejta kanka ta' tal kontabilità trasparenza li ma' jesistux. Taw, edin, mux bis biħħewna l-prezent u l-passat, anke l-futur biħħewna jekk inti qed tikbir qed tara dak li suppost inti tirrispettaw tħares leħ bħal awtorità jaġi mod, inti eżempju ħatiħu. nis nagħmek l-iskola X, jekk inti qed l-dawk jaġi xu waj, jekk inti jagħmlu kis il-pulizija qegħdin hemm biex lilek iħarsuk u t tkun sejf. U mbagħad nisimgħu l-aħbarijiet illi jaqdu il-proxmu u jtuħxa tal tal-beati Pawli ħalluħal mejjet il-prozzi stess, per eżempju, jow inti titħol id-depaw fejn inti suppost ħat protett, u kej arrestaw, kim ma t protett, jow il-ħabs u toħroċ bejiet, sewa, jow nkella l-axħar stejja li sibna li għat iġi verifikati, ma għallu li għemxie video li kollok minn suppost iħares il-rehabilitazzjoni tal-prigjonieri, jekku veru għek, jieġi xibdak il-mod,

taħt dawla f'dawla xar snin il-mod kif naħsbu anka tal ġensjon li tilajn li huma l-futur dawk huma l-futur il-futur mhux maħmul mill-ġebel, il-futur maħmul min nis ta' nazzjon ta' pajjiż. Dak bi ukoll. kif tfal, kif tal lihom kif ħatar ġa mill-arbil biex inti il tagħhom tiġi li tal-jom tajjeb mul-ħażin mhux faċli nagħmluha. konfidenti li tista' It's a big, big, big battle against something this time. Nevi, tawa totalment. Mm. Isma għabel ma t-saqsik di mistoqsi jaġib zaħu x ta' L-lumi ehm, mat ma t-takila? Nihun aqra. ċini sports Mela, e, ija, l-lumi u kol, mela u kol, għagġib l-kajli. Mela, tafxet n-saqsik għaxet tajt speċa fuq it-fall li ehm, mm, eha, ka it fal, jam, zon li b mort. Ixa, naġġurna u l-omil-mot kif jahzbu fuqom nfusom. Maħloċ, l-eżempju l-kaxkar, għabel maħl-amministrazjoni u maħl-autorita, tibda taġġiġi, mod-denju, u minn rriti ħares l-andamenta daw l-autorita jitf dal-kas, e għnajdu ministru tal-intern, jek taġġraw daw l-affarijiet. Nisma taħfli taġist il-reżemja ministru. Warra. Warra, inti responsabli. Għalfejnu maħl-akse. Krepati maħl-poter? Eh, eżat, eżat. Bix me, isa. taħseb. Għalfej, għax inti mentiġ. Għalfej. Jena, jena, inti, inti kompletament il-kontra. Allora, forsi t-istat jena naqra taħjil. Għalfej, inti, speċa xin id li mandekx bżon ta' partijeri mal-partit li għandu il-mazz fidej. Għax ta' u konvinti, forsi. Illi, wahedom, minna l-pozizjoni ta' politika, minna ma jkunu, għedin imħalsin,

ta' xikluna meta kien fil-public public, public inquiry ta' defni fej ġi rapportat li għal issa verifikaw xaħġa on desko li tlifti s sidġu tal-MP xaħġa kienet. mux għan tlifti s sidġu tal-Ministru xaħġa kienet. ġifiri jikorreġuni biex jarru eżat xaħġa eżat biex was skandalis ta' kizmin men enti ijatem għas-sġu. Madonna ta' kem skandli, Men enti ijatem Inti jgħatem biex il-servi. U jgħak inti zbaljajtant il-prezenzat jgħak ħatib teba kbira fuq l-amministrazjoni tal-pajis, warrap. Iġtaħseb imma jgħek intuhom għan pagi għahjar li l-ministri, ministru il l-backbenchers, xanateraw tal-għan għahjar? Le. Ma taħsebx? Le. Miex il-paga, il-kualita, tannis, mux paga id-untu daw. Edukazzjoni, menta. Ir-rida li jiservu. Dik ir-ridun daħlu l-onfrasom minn sajt minn li biex jiservi, inti għatmuġ servi. Iġi firri, jek inti s-serem biex tati, kif jissir kwa l priorita assoluta ti li tiħu bis? Għax inti jek inti zbaljajt jew zbalja xaħat li u dipendenti minnek totalmen drittament u inti maħċ responsabilta. eżempju għazin li għettati etta meħsara kbira. Mela mux etti, biex inti, mux ettati, spiċajt, ettiħu inti biss u tati biss messaċħazin, ħażin. Etti fimni? Jena fuq il-pag li jett niprofan inkwadra u li nifem li kunem element ta' sens ċiviku, jett kunem element patriot. però pero, jumbat perswas li jemmin jgħamil il-konsiderazzjoni li jena forsi għandi xol tajjeb fil-privat, eh, da daw kunu nis li kunu kompetenti ħafna, kunu jmesxu kumpaniji, forsi jena, fikun, u jajdu jena kif, kif nistan hu downgrade, għax downgrade u għal-ħafna nis Jista' jistajkun piuttost enormi, spiex, kif għannu dak il-downgrade fl-aqwa snin daħajti meta jena għandi familja biex dik hija konsiderazzjoni li naħseb timmerta. ħan għamlu għaxħar. l ħaġa il-pagi fil-pajis, ma tistax inti t-għabatu tal-MPs. Jek inti għandek ta' teachers għadhom baxxi. Tal-pulusija għat għot pulusija għasħa il-riskju, għasħa l-iskariċ, għagġifiri jek il-pagi tal-MPs ridi u pari passu mal-pagi ġenerali tal-pajis, tal-nerġis, tobba u anke mal-pensjonijiet dika number one. It-tini ħaġa, daw in-nies kompetenti li qed tajt inti li jistgħu jagħtu kontribut biex għall-gvern tal-pajjiż. Għandhom ikunu ċentrali fil-gvern tal-pajjiż. Issa jekk titla' Marlin, id-dentist, ok? Alla volja ta' naqraw nippruvaw naġġornaw nkunu nedukaw tul ħajjitnaw u nindunaw kullu kemm aħna njorantu ma nafu xejn u dun kun nafu iktar. Imma jekk inti ministru ejja ngħidu tal-ambjent. Hemm tant nies ikkwalifikati jagħmlu ħajjithom jistudjaw daw fuq l-ambjent esperti il politika tal-pajjiż għandha tiġi ippjanata u msejsa fuq il-parir ta' daw in-nies. Imbagħad jitla min jitla fil-gvern hija kwistjoni ta' kif ħadd implementa u blima ma u blima ma priorità. U l-pjan isir long term. Ħalli bil-forsi kollok titwikja l-emmulaw, għax daqqa ġej għandek il-gwera il, tal ukraine daqqa ta ġejt pandemija, ġifid titwikja u mm. li taġġusta, dikija normali u hija bżon. Imma il-misċa l-qoddim titiġi pjantata minn esperti fl-imkien, prezenza tal-politiċi u koll. Imma

il-kultura tal-kumpanija tagħhom per eżempju jafu kif ifaslu. U nara li dawn nies għandhom ix-xorta ta' talenti li meta nil ta ma' nies f'Dipartiment tal-Gvern nħoss li strawwek isu ħaġa isu l-ħajja u xi xorta talenti. dan nies li jaħsbu kreattivi, innovattivi, kapaċi, għandhom kunu ċentrali fit-tmexxija tal m'hemmx għalfejn biex inti Għattifimni u da u da nis jitħalsu skont, għaxġaw ovjament, daw li kettiti kontribiċu, jitħalsu skont il-kompetenzi u skont xin kontribuzzjoni taħħom lejn il-gvern. Mela, għansasik dil mistoqsija, ma' qabel tuġibni un bajtna tut takila għallura l irwol ta' meta. Kif qed immaġna jinti li din is-sistema taħdem li qed nitkellmu dwar inti, l-irwol tal-politiku x'inhu fil-kuntest tal-espert? Mela, l-irwol tal-politiku

mela irwol tal-politiku huwa li jibqa f'kuntat sħiħ mal-komunità li huwa qiegħed servi illi jati direzzjoni fis-sens ta' kif l-aħjar għandha tiġi implementata politika li permezz anka tal-arfin tiegħu ta' x'qed jiġri fis-soċjetà in ġenerali ikun jista jiprioratizza u li u jaraw li l-implementazzjoni per mezz tal-użu ta' ministeri, dipartimenti, miljon aġenzija u komitatu edha s-sir top mill-laħja li tista s u li ikunem value for money u rendi kont sħiħu trasparenti tal-mod kif għed min minn fuqa il-flus tan-nis. ħafna ħiliet li mux għafna nis għandhom. Li kunu kapaxi ġestu dawk il-proċesti kolla komplikati, għet jahdmu f'paralleli ma' biex speċa li għet t-tlopenti u għabni dem piuttost il-kollu ta' gbira. Imma dik għahda mill modi kif nistawna l-politiċi tħana.

għandu jkollu l-pajis, li jkomunika u jarra l viżjoni vizjoni illi u biex il-pajis jilħaq ija inkomuni, ija u koll l-aspirazzjoni jittannis u jekken fejn u jgwidom u jikkonvinċi u jisma, għajetallem u u koll biex naslu, biex naslu laħja jattriqa l-pajizna, jamelek il-komunikazzjoni ta' dik il-vizjoni li throughout anka l-implementazzjoni mm -hmm. jibqa in touch u koll mm -hmm. mal-poplu ta' għana, mal-mannis, mannis, mm -hmm. mannis kifet jiexu, kifet ta' fetwaħ il-politika mm -hmm. li, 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 li wara kollox kultant, polisi tider għafna ħafna sabiħa fuq il-karta, man baċin poġġija tibda s-sib, id-difetti, ikun kapaxi, i-wassal dawk ilnu nuqqasijiet u l-kapacita biex jirranġom u jitresqu fil-parlament, fil-legal notices, liġijiet, ecc. biex biex tuassal, jibqa jifijem kun jista jibqa jikomunika u jifijem l-poplu flusu fiex għet jintnafqu għalix u ġverju formani għet jikollu l-ura minnom, tajjeb, u jara illi id il demokrazija tibqa terrenja u l-valur tal persuna bil-vot taħħa u bil-kontribut taħħa nka f-soċeta ġivili tibqa valida tifimni mux jispiċa Iġri, ma isu liktar. Zvalutat persuna? Liktar hila li naħseb pija ċentrali. Komunikazzjoni. Ja l-komunikazzjoni ta' viżjoni. Isu hemm dal feedback vizjoni il l-komunikazzjoni. Dar ta' viżjoni, jrid jifhem dan u jrid jifhem x'għandha tkun il-viżjoni għal pajjiż. Dik hija l-partit innifsu, għandek membri ta' partit, għandna kellu fuq deputati fil-Parlament. Sewwa. Mela, għandek partit qed il-viżjoni tiegħu lin-nies, mela il politiku individwali. L-ewel ħaġa li tkun kapaċi kontribuċi għal din il-vizjoni. U għalix, u jargument tal-pozizjoni tijaw għalfejn aħna rridu erja taħħa li għajzim mux mifrixu over kull fejfet li l Malta biex k eżempju. Irriti kun kapaxi jikomunika dak li għet jġri u dak li għet proġettat man nis, kapaxi jħu l-feedback tan nis, kapaxi jgħazel dawk il li jistaw jgħinuħ li l-partit u l-gvern biex u il dik il-vizjoni u jekk ikun membru parlamentari jissa mux fl-esekuttiv tal-gvern, id u huwa li skrutinja xol tal-gvern, fissem il-poplu. Fissem il-poplu li għet javdaħ Per eżempju, jekk jena għet nara il-fakab -il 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 taż żonqor u Un un-nis mu mux għet jifmux fakab u dan. Jena fil-doverti fil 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 illi jena n-nis niprofan fjemum. Anke jekk forsi ma fjemmu nix mal-ewel, Anka jek dak il-ħin ħasbun, per eżempju, għet n eżempju, ħasbun etnoħoda kont, għax kontra l-gvern, imma nafzgur li wieħed i-provajt n-femom, li jismu għara. Fil-ġerarkija ta' dak li għandek il-lejal ta' jiġi il pajis qabel il-partit u l rgħol tiegħek bħala backbencher huwa propju li tiskrutinizza xogħol il-gvern biex hu jkun jista' jagħmel xogħol aħjar. Dak huwa l-arranġament li jinti partit Il-lealtà tiegħek dejjem tibqa' tibqa' lejn il-pajjiż dejjem u l nies. Rajt li inti x'imkien x'imkien rajt li inti kontet li U għas il-lejalta li għandek li il-partit li jentet titkellem għax jentet ix li il-partit jibqa relevanti, jġeddet, jibqa jgħal-xualtajja, jibqa l kun lazla tal-poplu. Mela, mela, l-ewel mandek ta' għameli fem, jek jentet għara idealment huwa li il-partit, meta jitla fil-gvern u jgwerna, t il-partit jibqa separat u l-gvern u għagħuħra. Il-partit għandu jkunu il-li l-gvern il-li utella, li jappartieni għalih, eti għamil, eti għwetta, il programm elettorali tijaw. Il-partit, suppost, dak uwa, ir-wol tijaw, jissek inti deputat. Tiaak, u tara l-partit tijak. U dik id-deboq għabiz il-ħmara, lew il ma i-prova forz il lejaltali kollok li l-partit li sa' issa inti għadek tħossok għal għalih u li għandek ċertu lealtà għalih li għada t-sarraf, tiftilu majnijom. U tindaga, għax forsi, emma affarijiet li n-ti ma tafomx. Forsi hemm sitwazzjoni fil-pajjiż gravi li jekk mhux ħajbi jew iż-żon fallu. Kaxa ta' Malta biex intik eżempju. Uh -huh. Allura wieħed indaga l-ewwel,

kif smajt li qed iċċaqxa il ħaġa ovvjament bdejt nitkellem ma' ħafna nies huma NGOs eċċetra biex nara l-implikazzjonijiet x'jistgħu jkun jekk il-veru qasba qed iċċaqxa u mhux għal biex nifdemu. Imbagħad aħna jkollna jkollok grupp parlamentari. U meta tmorna għal dak il-grupp parlamentari għaw trajt, il-Prim-Ministru fi grupp parlamentari li tant dak izmin ftaħt il-garġi bil-forsi kollu kax li dak l-ammont kollu sewa ta' u dizet biex ta' li l-ċaħat li mandu lebda background l-edukazzjoni li ċaħat li l-primis juġi li, li sar kontrat fħakkatajn. Ija xaħġa totalment atroċu ma tamelx sens. U meta ta' rambat fuq xiex kienu għet jitkelmu bħala Valuri. It boggles the mind kif xa sa ta' jemmen li dak kontrat fawur id-nis, mal għawċin, u mux fawur il-kontrat jew min resa jew it-nej. It-tifimni. li kienet jibbenif kamenu, għajri il-kontrat tur, meta mittas bie kienet jibbenif kamenu dak? naħseb il-nis jistaw għieġbu għafna dik il-mistoqsija għaktar billi nistanaj l-ekin, għaxin għaffariet u ba. Xkirem dwar figuri ma li kienu mind-boggling? Il-figuri li kienu mind-boggling, dik l-art kolla. Li kien għattakem, ġiljan, skoprin għalme, xieċi. Umbat, umbat, għax ovvjament il-lum with hindsight night. Dic extra, all it. With hindsight night, li meta morna l-dik il-bicċa enormi, umbat ċeknu. U ta' għan

dak ta' isla kif l isla u b'newħu hu kol kif ma' uqfulomx. Meta din hija università illi sfortunatamente xi nixtieq għal nexxiet wara dal ħes kollu studenti. Imma l-ar dik: dik. Dak episodju ikra ħafna u tal-biża. Imma li issa llum nafu l-istorja u nafu li ma nix niftaħru bija ma studenti u xorta ħantu biex impartu l-għom flok dik li kħaniħu l-għax li kienu sajħdu li jisla. Għajtu għom bieċa smart city. Għaskon għaf li mela. Komplet id istorja Komplet. Inti għom bieċa smart city. Nqabbezom il-barra. Arfaw, grazzi ħafna, tajtkom l-opportunita dik jartan tan-nies nis u ta' ġat murant n-nis. Bli ma' raġunamenti metan du għom smart city għandela. Sassi li għilom. Għatma jaf bli ma raġunament. Jekk il-kontrat kien, li jekk sa ċertu zmin, jidr li l-erba s ħames s-sina, jekk numru, l-arta ġa ta' d il-poplu, għal-fejra ġa ta' għom bieċar toħra. That is the big question. Mela, t-investiga na' għadal mistoqsi t ta' Notebook u bħajer u jena. Għandek bibja, bat mux notebook. Bibja ta' troċi Bil-artijiet u d tal-poplu. Bela, hudna l-ura naqra f'dikil l-laqa tal-grupp parlamentari fejn inti id-deċidejt mmm. li seta fronta l-Prim-Ministru. Eżat, għajt l-om li b'su l-headphones kolla, meħmuġ bil-headphones, għax ovjament, bil-fors tempersi telaw, u tu jina, dukina l-Prim-Ministru, etta, t-nundiħalli l-ek missirek, u dawam, em l-oħrajn kolla xieda. T-nundiħalli l u dawam, em l-oħrajn kolla xieda. T-nundiħalli l-ek tal-poplu, mux tijak. Lu kif taqbad taqbad il-negozju daw l-affarijiet, eccetera, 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 eccetera. X'kien qed ma' bżonn sa' domanda, x'kien qed ir-respons tal-iktar persuna b'saħħet ta' f'Malta dak iż-żmien li Marlin Miżurri tajdlu isma' dik l-art ħallierek missierek. Imtix ta' ħadd ma kien ikellmu. Ħadd ma kien biss kellimt. Ġifieri xokk, it was xokk. It U wara xokk x'kien hemm? Ovvijament, tibqa dum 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 silenzju. Kull meta ta' fronta, xsibx li xaħat ħajja jurek l-għura. Tis xok, għax toħrajn kolla jafu li minn jitkellem. Ovvijament, mis-saj tajjeb, un bat juqodu jiddemonizzaw, u juqodu jgħajdu l-għaxa. Ma ħat li appoġġat, ġiviri l-għatidan? ħat ma tkellem. ħat ma appoġġat ħat ma yes. tkellem, <laughs> mish yeah. yeah. ma poġġawnix, yeah. forsi forsi imma ħat ma tkellem. Aċċa li jom Albert li fa alek is bro, ma jidda kont ħaf qalbi tajt oh, bro. Skolle, meta meta ressaqtina il-no confidence vote f'Conrad Mitzi, si. ħat <laughs> ma poġġjani yeah. laqas they knew li like, something was terribly iti wrong. Iti mitzi għamilt uh, no confidence vote miħu metta um, konta għalek ma' l-partijt leħ? Le, mitzi kont, konġa independenti. Konġa independenti, jie. Yeah. Ressa, um, vote of no confidence, kem fkijċ, Kembri, l limbaz, ovvjament that was um, issarraf, għax kijċ kem ma kijċ membru tal-parlament. So, uh. f, f, f no confidence vote f Joseph. So, uh. kic, f Kem fkijċ, kembri fkem kem mitzi u kolla votaw favorijom. Ġifiri, kolla votaw kontra il-vote of no confidence. Pero minn għara l-kwinti, xkienet iġri? Minn għara l-kwinti, kien emmin, kienet jgħajd lek? Skont ma nisma, għaxin għalja jina mbat li li biex għamu noqotna fħiġina daqseq. They know what's happening. Ġifiri, fil-sfond ta' kollox ma' jkunx jisiru daw fil-bidu iva. Fil-bidu iva, fil-bidu iva, provajt. u xintara li you have to act. U nisax toqot, tajta xħatti mus you have to act. You act on your own. If there is no one else, do it on your own. It's not a problem. The problem is, li without a teamwork, mm -hmm. without a team, fil-politika, ma tasax. Għadda kemrajna il-katastrofi tal-istras. Li bħala persona, ja paċis ma għandix dubju, ġemni, imma il-team ma s-sapport jaxix. Issa jewa għaxi ma komunikax li għattaxasew, bizzejiet, jgħu għaxi il jew għal xi stampa kienet ħafnusa milli nafu aħna, imma il-fatt huwa li din jekk rajt sew fuq l-aħbarijiet issa qabel ma bdejna kellha tirreżedja għasadda xar naħseb. Qed tifhimni minn meta nħatri Prim Ministru. Jiġifieri jekk m'għandek team ma tasalx għax inti kull vot fil-Parlament trid jgħaddi kull vot fil-Kabinett trid jgħaddi irid jgħaddi Issa jekk it-tim tkun inneutralizzajtu għax tajtu tajtu il il-buqxix, direttament jew indirettament, għajtu pozizjoni, għat l-usman għandek kull matrit, li tkellimx. Min xalli li li. Daka għandek xtim, daka għandek papiz. Għati fimni, jew mapiz, jew sejħi l-għandek. Għati stra għandek. Ver għandek liħe, fil-fadek li mis-sosja l-konsensa. Għazik, biex għan nis li kienu f'dik il-kamra da kien għarta z li kienu sikta. Taħseb li kien għemmenet, jaħseb li jismu għahna għanna tim u di marlin ħad iġi u taħxi jidlu bħal kulħat. Zgura l-ek kienu jasbu. kienu għet jasbu mela kieku inti ħaj kollok preġju. Illi għafu li daġi sadin il-bambini tiħkul ma tiċtiq qalbu, mux da bħala perġ mandi ma politikament it's a disaster. Li taf li da, mandu xaqqas ta' Educational Institution, ma kien f'dak il-missir, u taqbat ta' Prize Land, et iċċaħħada li l-Maltin tissa. Tada ta' pitada, et teqred bieċo u dizet me ta' mejjed biex ikollu il-green zones tija u l-postijiet aperti fejn d imur u juqot jimmedita u ma jarax xesil u ġen u storbi madwaru, <għ> ma et toħdilom si ta' kollu l-pajiz u għal raġuni ta' xej. Unni, imma il-propaganda tant kienet għawija un u tasal fl-imħuħ tan-nis, il-nis si iċabx u joħduwa kontrija, għax jina mort il-protesti u indirizzajt il-protesti u organizzajt il kulħat u mort fuq il-television kamil il-darba kull meta batu għalijaw, to make my point li this is a no go u għandi sir assolutament ġifidak izmin il-poplu laburista ma għalix grazzi kienem minn għadziket, għax forsi f'qalbu kien jajt, u kienem minn għajjarni, li ħafna drabi kienu jkunu orkestrati mill partit stess, pal magnis li kienu jajru l-defni, u l jajru li li. Dan il-mit, ta' njess trolls għandi erba fessati fi li għodu jajruk li ġejjin mill partit stess, li l-partit jikoordinom il-danis. Ekku, ekku. Kemmi vera din il- din il-narrativa. 100% vera. 100% vera. Jina kol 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 li dubju għal bidu iġ vera le. 100% vera. Iktar ifem, xantik ka eżempju biex manaj ċaffarijiet li imma take it from me, this 100% true, yes, yes, I know yes. for effect. Imma li inti kollok xaħat fil-uffiċu tal-Prim Ministru ta' mm. OPM, mm -hmm. jiddenigra l-ikbar kritiċi tal-gvern u t-denigra mux billi tajjar mot violenti bis, man ka billi t-ridikola fil-politika li ktar arma għawija b li taħdem, hija juridikju. Id-denigrazzjoni tal-persuna li n-nis meta inti ta' tajċa ħagġa, ġalom jahzbu għadar btejn, u t-tita għamsa, jisimaw kxewle, għax inti ti minti persuna kredibli, għax irridikolawk, għax karikaturi fċertu pozizjoni, taċ qabdu kek u ek u you know, daw laffarijiet biex lilek il-messagġ tijak, għaz bisi ħalluħja sal-antinis, għax il-persuna ġa għal il-portiera, għal et widnea għax inti persuna ridikola. Fi da' flow PM. L-istess persuna li kien jorkestra dik id-denigrazzjoni, mux ta' defni bis, tijaj u ta' fnani soħra. Dika, l-lum, edan, edan karigata, biex ta' għamel l-overhaul tal-standing orders tal parlament Biex għaz biex għandhom għallu għaddħorġ għall-elezzjoni? Għessim kik mux veru daw kienu jazistu, u għadhom jazistu. Ma daw kienu għappar li kien t t t t li t daw t t kien hemm ukoll organizzazzjoni kważi ta' armata ta' trolls. Ej fażgura x'mill. Fejq li jiġu malma. Jinġi li nara evidenza ta' da dan meta ġieli tara. Messaġġ kif U l-messaġġ kun għandna copy and paste. Copy and paste. <gibberish> tipo l-istess messaġġ għal ħamsin darba. Ekku, ekku. And that sticks. Ġifieri mm. kif tagħmel kontribuzzjoni tarahom l-istess fake mm. profiles kollha jagħmlu l-istess. Mm. Darba kien bjela oh, li nżelet Darba bela hija jara s Darba bela kien għamil xie starrija fuq il-television, sejt iżat imma bizbal daħal bil-profile ti stess. U kiteb tipo, proset Robert kem konta jieb il-bira, għara s-sibiex, kienet moment gustus. l le, Hija Tantrattenement. Ija fatt, u s għan nis jahdem ħaxħafnanis għasju si jirrikonoxxu l-esistenza ta' daw la' Jgħidu l-ekil, l-ra da' mm. ja, kemandu like, anka daw li per eżempju l-ufta' per Jistruħ l-uf ta' lajks. Mawx minn jistruħ l-uf ta' lajks jajdu ma nafx. Ma tanx nifem jie nafda u ta' farijiet, imma naflit s-sir dil-ħagġa. Allura dawka jajdu il-morija kem għandu lajks u di għara għara di miskina kullħat jajjara. Għatma, jina għu għatajmi, il-nis impressioni għan ruħom dawka farijiet. Muxek, muxek, muxek. Le, muxek, u il-nis il-bicċa l-kbira jihdu għosti segħu xaħat li għarebbiħ. Allura jek kinti t-istat tixtri dik l-impressjoni ta' rebbi. Ma kollok li istat fidejk l-inkambensi t-permetti li tixtri ħafna dik dak is sens ta' dik l-għora. Muxek mod dirett u mod indirett. Kem b-ġurnali u pamphlets li n-tafaw fid-djar, u kem fuq social media, u kem blużu u l-lum tal-PBS u tal tal politiċi u koll ċifiri, biex t-ġildi l-om daw l-lum, mux faċli, mux faċli. Pero nasibanna ktar odot, u ktar dwar daw, u għara li, għadelu ġulli n-tunna għalat u fuq id-żon or l-bistossija ta' Smart City, għadek ma' zibċej? N-sibba' m'ibdax, għadim edin. Mbati għajd li x-na' buda. Metan, ċej, maħan ċej, Inkomplu ċej. Ikomplu b'i t-tahdidat għom, Smart City, sabili li 17 sena wara, ġifir għan uħal pensjoni. Smart City li għannu li tawom 31,500 square meters of public land for the ridiculous price of 47 cents per square meter. Smart City dal kalkara. 47 cents per square meter? Xiex ixtruwa? Drin! Drin! Tal-imriħal kem kienet 140 per square meter? Għala t Smart City, 47 cents edin Għala forsi t-ilbis turbanu da id ta' fil-Joseph. Eżat. Kollo xitu. Għanna xugaman, ġibli xugaman. Nitfawka u għanna daw il-botu ta' u tal-Juvit u għana t-ismar il-naftit. Għanna naqsmu. Mela, fejkonna, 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 eħi, eh, lodot, leħi, smajlek, xie supposin jettam il-biografija ta' għal Farrugia u jettnaqbis l-em. Mux parti minna di? Eh u koll, u koll, imma jett provajt nżom, kont perswas li jena u jettimu s-sankunu kronologiġi, ġda imma cool. ta' ma l-axar li t-mut. Eh, mela, għamullura <laughs> għan 96 98, 98 hriġta l-elezzjoni, i perswadik edi toħra ċa lezzjoni. Mela, tira naqra speċ ta' sommarju ta' dik l-epoka u ftit tipu l-imxur ta' meċej kien edi. Mela, jina kont kis minn kumpat kont konsillira fuq għaseb u jinkonta għadni mizzew l ġefri, fin 96 ovvjament, jissaportajt il-ġefri biex jitla, biex joħroċa lezzjoni u jitla. Umbat bat fil-98, meta kien waqa nizel Alfred Sant, anka mux nil asmi ħabba tal CT kienem tal-vet, u dal-kummit nisoma u dal-farijiet, kien batalja fene kada għamil għalli xoġa l-elezzjoni, għatlu jina fuq s-sġi, musta noħroċa xaxi għan kung direkt kompetitor ma maġefri, xina s-sġi naħdem pala dentist. Għatlu assolutament, għatlu għadni kemx baby, kell l-Marija Zajra, u għatlu ma tanx jisan jikontribuix, ħin kollu jena biex kabiex ġefrijiet fis sens li d ma' jisma da jisma jitkellem għalikom u dak jisma kien favur l-ambient u kien għamil kampanja siħaf kontra s-sementerija ġefri u koll, ġefri kon naħdim nija enna biex ma jisir s-sementerija ġo s-sġiwi, kon naħdmu ħafna. U għalli li għalli jena mux mux għalfejt fuq emta, għalli uħroċ fuq iż għatlu żurri familja laburista kbira. E, nispiċa ħazin, għatlu e, pero, ok, la' għanti għettajdi li jem, għalli kull vot jot marlin, għatli e, semtija, għatlu dot għandi tarbija. Għadda t-twilet, għatlu il-puxċer, u um mur il-bibin, u jek nġbor nof zana voti najdaw u tajt il-kontribut jaw dik iż-żmien kien hemm lixu taħraq tal-Ewropa tinsewx ġif there was something to work for, to live for, to aspire, to hope, to hope for. U hekk għabilt. U kont kont wara x-xogħol għax ta' iż-żmien kont naħdem għax ġifri qed idur il-bibin naħa id-distret tiegħu. Wara x-xogħol kont naqbad il-baby u nitlaq bil-puxċer ndur erba' tiegħu. Insomma, u kont kont ġibt xi ħaġa Ġifiri, ma' xifiri. Ma' xifiri. Ma' xifiri fejġew daw, Familja laburista. Difiċ, ma' xifiri tħabbat lek ma' għabba. kapaċi. U ma' t-vota li imma Familja laburista kbira. Kellek t-tabida nkal familja tija l trauma kienet. għal trauma u trauma. Trauma. Ma' I believed li kandin u għek għamilt. Ma' importanti naħseb jow, wahda importanti u l-ohra għan l-klafna kurzita. Mela, wahda jgħa għat Jeffrey kien dakizmin fafur l-ambient, dik dakizmin xċet. Le, dakizmin kien apertament fafur l-ambient. Sewa. Ġifiri, dik li nista' najlek. Xandu f'albu l-lum ma nista' xnajlek għax ma tanx. Ma tanx xitħattu l-lum. Le, ma nista' xitħattu x fuq politika, ġifiri, assolutament. Bena, dik il-ħabta ġifiri, inti għettajt ما هذا كيف كلك بيبي كنا جلدنا لنا كونترا لاند كنا محفنا إيه. كنت جيفيري اللي دهلك في البوليتيكا لا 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 احنا كنا فاميليا بوليتيكا تاع الاخر الفاميليا تاعي دايم بوليتيكا احنا dejjem fuq il-mejda tal-kċina, speċjalment meta t-sijuti għajk bodi ta' għal 16 sena sħaħ. bilqu kien jiġi għanna spiss. Bil-fors li tiġi diskussa l-politika, x'qed jagħmlu, x'amlu, issa x'amlu hemm, u issa x'emlu sabu hekk, qed tifhimni dejjem bil t tiddiskuti mingħajr riservi rezervi. taf short of iktar fil il x'għedt jiġi. forsi l pn jew لا شيء ما شي. كنت أتي في طبلك يو لا أس نخسب كنت في الكياسيو لا ين كنت في الكياسيو في الفات مش جيفري جفري سوا لا ين كنت لاتة سازة خصوصاليستي وكل ما ما دوم تشو ما تما كنش يقول لي نخسب كن في المزات بي يعني أتما كنت سوا كياسيو هو E, il-kunsil tal-istudenti tal università Għax kont nir d-dentisti. U MZPN jena l differenza Il-movimenta parti partiet nazjonista jena għatma kont. Minix ċerta ta' kien kienx l mzpn ma dak min u kol kien nazjonalist. l mzpn jena iġviri. Iżazza, sezzjoni ta' zazza. Iżazza, sezzjoni ta' università Iżazza, sezzjoni ta' zazza. Iżazza, sezzjoni ta' sezzjoni ta' kienet iġib stress dil-ħanġa li jinti kellek kellek t-nej minn li jti kandidaw fil-politika biex għal fil-dar kienet kif kellkom it-tifla biex għal kem stressanti il-ħajja domestika għal jizmin kienet stressanti ħafna, pero kienu jgħajnuna ħafna n nise il-familja t-tijaj u l familja t-ħġefri kienu jgħajnuna ħafna il-familja t-tijaj, ommi u missiri notwithstanding jekk ma jaqblux miaj politikament xorta kienu jajnuni, ġifiri jek għandi bżon nħalli t-fali, muħalli z-zajra, bġili zammeweli, vol diri mamluġ vendikazzjoni minni għax yeah, jena ħanuħroċ man nazjonisti, omi u missieri. Ovvijament, di wider family juru d-dizappunt taħħom in different ways. Imma. Per eżempju, what ways? Per eżempju, tkun għatmur tala il-kaxi, ikollok uġin, li kien dakiz kien fl-SMU, u jgħidu l-eka xinti l-ħassart familja, għajtinna uċna l-art, għaxinti muta xinti konna morna l-ulkaxi fl-axar, mura prezentant, which was very hard, fulla xdawnu ma nis li għana l-familji fil-rubri l-villiġi spazzurri għudu klaus ħafna, u xintara għara dakit tib tat-teġament id għafna ħafna. U tħossok insecure ħafna, għaxi dal-eru, tifem?

Ħodor ma kienu nis, kienu nis f'dati ħafna fil-partit, għetti fimni, għallura kollok kienem, kienem, tensions gbar ħafna. Tensions li ktar konvinċewni li na għandin kontribwisġi biex il-polarizzazzjoni fil-pajis neqrida. Mux etnajd lek li iġib il-kulħat ideologija wahda, mux dik etnajd, imma li nti bnidem jittollera persuna illi ma taqbelx miegħu fuq argument. Ejja nitkellmu hemm perswadu nikkonvinċu mhix ħaġa ta' ġridi, ħaġa ta' demokrazija ħajja. Id-dialogu. Mm -hmm. e dialogu u dibattitu. U mm -hmm. x'taħseb fuq Fenekadami, dak iż-żmien Fenekadami kien jispira ħafna fiduċja. U meta kon mm -hmm. um, uh, kont dejt imur il-meetings tiegħu, mass meetings tiegħu jien. Kont speċi xettika ħafna x'ħan U mm -hmm. kien jikkonvinċik li inti postok in nejn tlaqt minn fejn tlaqt. Intix klassi tal inti intix inti diki għaddar tiegħek. Il-Partit Nazjonalista dak izmin huwa id-dar u huwa lodda biex aħna l pajjiżna natuħ dik il-qabża li kellu bżon biex nibdew nibnu pajjiż تالوست دنيتوست تال في في كل خاصية صايل الاسبريسيون تياو وديك اللي وفي الفات داي ديد خد داي ديد دي اه ديك اللي فو اسيك فوق فانا قاعد اعمل اشكال الجون ريسو وكوال سبيشتا اه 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 الموت اللي كلمك فانا قاعد يسو يسو ات يام ديك كوال يسو ات يام اسمه اسما دي دان دينيا تريق تا الدستين تياك u e, inti ma tistax t u għati jissem diak. Bix meta kien għelmek dal-mod, f fuq ekkie kellu l Kien jispira, għax kien autorita li t-għan għal-rispet. Mux bħal-autorita lum li tant kienu fi skandli u faġir li ma tistax t-spiegax razzjonali illi ma tistax tafda jew ikollok rispett tal dak li qed jgħidulek, qed tifhimni, fenek kim Kien bniedem illi ġab il-bidla fil pajis against all odds ta' kizmin, against all odds. Kif kien jixraq u bil-mod li ġaba u beda jaħdem fuqa u beda jagħti u kol kmieni anka fil-leġislaturi fil, tiegħu. Allura x'inkien ikellmek mingħajr ma trid inti ta' kuwa persuna autoritar persuna li naf li għaf iktar minni xinu, xinu l-bżon. Għallura jiena, pal-meta mis-siri, nisimaw. Għax nafli dak li ħajajd li u għax ħagġa li tkun kun xaħġa pozittiva. Is-sekkux pozittiva għalija, għal-pajis, għal-pajis bis, jew għalija bis, dikam relevanti. Imma xaħġa li d-djaw t-għamud

Isma, pakkani, kan kalkon zmin intu ġefri ma ta' zewiċtu? Ara, jina zewiċ fl-88 u t-wilit 66 Xvi kont għala? 22. Kont xana għala, 22. Ok. Strazajra. Kien normali, dak zmin li zewiċu daqsa għzar? Naxsa fank, eskont għala, tomi 22. Fit-terġulaj kelli il-teċ u fit-24 il-berdej. U fl-ejtina jkelli t-tifla. Ġefiri l-ewel baby, bat tifel li uħort fil-91 u z fil-98. Ġefiri dajem tessin ikbar minni. So. U ġifiri, ħafna f-farieta d fajtek? ħafna. Dajem. U għad-dokumentat anka fil-blog sa efni li il tiegħek ma maġġefiri mux dajem kienet faċli. Ekku krem momenti fej, krem disgwiti domestici piuttost anqla, fil ċarka li għamilt sepp li krem xie episodju bċi pistola. Veru da. Għadda kollox. Kollox għadda. Rispetta t fala għadda kollox. Jisu għatma kien xej. Iżom minn kullħat tal ħares il-qoddim u timxi. Meta defni bet fuq dawk l-affarijiet? Kif proċessajt għal affari Ngħad l il-verta, Ma maħkonx naqra l-defni. Jina, meta taħriċ fi 2010 date, konta d-ninaq għazb date, n-użat teknologija tal-email, titħax sissa, kem trit. U darba minnom kittbet xie blok fuq jaħraq jahraq defni. U xaħat għalli xkittbet fuq ekk Karwana Galizja, jinn Galizja meni Għalli ġurnalista dik ma- nazjonalisti. Għatlu għallu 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 taraw il-Facebook stijaj ta' dakiz, mi memx xej. Għax ma kell, jina ma kienx kolli ċan social media xej. And I resisted, resisted ħafna li jina n-użat teknoloġija, kont naħlef face-to-face kontakt, ġiviri bini jida ma kabiex n'konvinċiħ, which in which, u teknoloġija kważi xejn. Iġiviri, kidbet kem kidbet, whatever, jina kont, jek jajdi xaċaċa għanda kull dritt mux ġurnalista, tikteb. U għatma tajt kas, ġifiri reazzjonijiet. Ma kienx interesak ma li forsi għat tikteb. Darba, umbat, xaħġi bid l-attenzjoni biex xaħġa, u fuq il-blok laħħa stess, ġifiri kun naħseb s-sibuħi għak t when you are available, you can meet me for a coffee, biex minna ħiċċertu għaffarijiet. La fil-publiku, ma kellix konfidenza maħħa, għasmijaj. Għax bittajt għaffarijiet, li kienet jinfurma, forsi ma kienu nezat tezzi. Et tifimni, tinsix li ġefri kienet ħabiba ħafna ta' ġefri. Qabel ma' ġildu. Sewa. So, Ġifiri, eh, kienet tisma l-istoria, kienet tisma storja differenti. Imma ma' tix kontri għajwek, kont u dik biz darba, biz darba biz rispondet la' meta' trejt. Ta' għal kafe. Ta' sekk.

kienem najġi l-faraġ maġembi taġ kem argumentajna fuq il-mejda, għax ma naqblu fxej, u so u defni u tatni palata u koll biex n-argumenta imma liktar li dakxin. Argumentati u koll Ditħalli fideja, ma was supporting me U għatmu konti t-għajt maħħa u għasbet t-tri uġi t-kellimni u għalt li kem kem int li b U dak dakke kizmati prova n-ranġa kif nista, t-laġ daqqa wahda jintfaħt, t-laqqas din il t id kont nix fawda, f-daqqa wahda s-sib truħi vid l lura n-prova n-sibxa xaħġa li ma' niskomda fija, u badna d-diskussjoni għad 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 u għad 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 fuq għad għad u l-ġonna għad daw l-affarijiet. Ta' sekk morna bil-eda, ġew najġi l-faraġu l-advisor sija, insomma u kienna u ħadna biex jintlaqt kmini xina nġba kull-imkien, u rafti, sellim tila, sellim til-kullħat u tlaqt. Dik id-darba biss il-tajt ma defni. Tiftakar s-sana kiena di? Għalek t-tibbs. Għassiba jizi, meta ġit nominata i, tal-politiko. ġit nominata. Għalek politiko nomination. 2016? Is it possible? 2016 kienet il-senata l-Panama? Ma naħseb tal-Panama di. Mill xċertu x... Naħseb il ta' wara tal-Panama di. Wara tal-Panama? Eħe, defna ta' named by bro, nafna d-dati l-highlighter, imma' n taħseb, bro, li ma' l għak bi' pistret t-insijiex. close up, t Defna ta' named by politico as among 28 people shaping Europe. Kienet? Diki. Il-7 ta' deċembru 2016. Da' sekki, diki. Tifem u kien indirizzat. ħafna mill-istess gosti, ġiviri, titkelmu fuq il-ġonna u d-djar u d-dekorating u għek, jaxa ħagħu in kommen ġiviri, nħobbu l-antik, u tħobbu ħafna l su l-affarijiet li għan l emozjoni fil-dekor ta' d-dar, izbuħija tal-ġonna, ġiviri, konverzazzjoni kienet kompletament totalment pozittiva fuq isbuħija li għet jista bi biftit affarijiet, etc. Mandek Kem tfakkarni fil-mara ti għajinti, madonna. Rrit n Bil-qalb kolla. Bija privileġ. L-istess, mil-working class, studijat, tħob il-bahar, tħob l irweja tħob il-ġonna, bif vera ftit, bera tkun kontenta mux bħali bozi u għantibat għanna ksur il-sorm. Għandek għacġ kbira l-ħajja u fis-sempliċità t t-għassi pil-kunt t 100% Mela, imma, imma, k hemm punt fejn te deċidejt li sma dan nazjonalisti ma' domxu għaddu għalija. Għidir li k- l-2023 u għara referenda. propjament mux il-nazjonalisti ma' għaddu għalija. So. Jena kontra jċġara, meta l-lejber, da' mu da' xej fil-gvern ekstra, mm -hmm. il-gvern għan kaminar maġoranza, mm -hmm. disfreġu. Mm -hmm. Kont nafu, kont etnara illi oppozizjoni memx, ġifri talaw fil-gvern għu għara sentej. Mm -hmm. Kont etnara li nazzjonalisti għalom fil-gvern, għandhom zollajnuna tijaj, they can do it obviously on their own, U konti li l-gbar servizz li l-istanaħti l-pajis uwa. Jekk jena nejn biex kunem oppozizjoni soda. Għax il-pija demokrazija minn l matrit Il-proċess ta' zmin u tal-inkambinsi era u dik il-marda, joħloq dik il-marda. Allura kont ktibt minn għalija kienet jisima Labour deserves a chance. Ma' nafsibtu Kienet la, laqla itra jew ma nafx kienet, jew artiklu, għax vera ħassejta, attisma bżonn ma jistax ikun nazzjonisti jissaħħu jissaħħu jissaħħu. U l laber L-isfel għax ħalli stat totalitarju, autokrazija. U mbagħad kien avviċinani ġew mifsud illum imħallef. U li konna ħbib ġifiri. Wara li ktib l-artiklu. Wara li l biex jena kontribuxi fil-lejber. Inti ajna xiftit u għatlu jina favur ħafna l-Europa għatlu nishtiq nara li għal għas il-lejber jinġabar fil ħagġa duġ għedin taħkun nis ma xħlifna. Jek kinti fuq suq komuni, kif kif partit suppost ċellugi ma jemmin fis suq komuni. Għedin Insomma, u teċidejt, bdejt immur il-laqat distretwali u lokali biex nisma naqra x-nis x-għet jaxbu kif u x nitkellem ktar ma' n-nis. Nisa da kont nuqotħal balsan, mizzurri kont n nis naqra mux ħazin. U t li binkija li l-lodz kienu kontri totalment li t-sijiet kullħat kien għaj li inti għassur bandek x-ċasit Insa, kif jissa n inti toħroħ x ġman nazjonalisti u jissa toħroħ r liberu titla. Nkak ma nitlax, jina rritna għamel, il-punt il-li tistat biddel il-ħsib tijek jekk inti temmel li sta servi l pajjiż b'dal mod u mhux bil-mod li ieħor. U rritnam il-punt ukoll illi jekk inti tappartjeni għal partit li tħossu issa li qed jiddevja wisq minn dak illi kien wieħed inti għandek kull dritt jew forma parti ġdid jew tidħol ġo partijt li jider li għandu emm il-bżon u emm laċ għal ideologija trasformattiva fiħin nifsu u taħt il-kontribut U għek għamilt, tinsiex. Għandek dritt u għandek dmir. Għandek dritt u għandek dmir. Imma dakiz, dritt ma kienx, it wasn't taken for granted, tal-li najtek. Għax it was unheard of li jinti. Min familja laburista toħroċ ma' nazjonalisti. Imbat, imbat il-nazjonalisti, xin jekk jibdew jiddevjaw fil-fema tijak, inti tajdlu isma hej, ta' mux xoħle. Ma konta ta' rom jiddevjaw, ġviri kienem, kien ġviri dil, ġina konzera, l-għol nisma ħafna nisjadu l Inti tinsa kemm kienu arroganta in-nazzjonalità. Kienet kont li kienu kien hemm arroganza, nħoss li ċertu ċertu ħud kienu jiġu faċilitati ħafna aktar minn oħrajn li kien hemm qisud-social club li dejjem kienet jiġkien. Ek hu, anke l-ġid tal-partit innifsu, tal-PN innifsu u tal r-rispett. Ja sa li ż-żmien, jien fl-oppożizzjoni, tnadda fid-dar tiegħek u mbagħad tkun tipprova ti mux tħalli il-problemi interni tijak. Interni jazin il-korruzzjoni li għedja tħalliha għaddeja, il-mod kif inti ta' t jisom, l-nis. Għedti tifimni. Għabel man komplu bit-tahdida ta' għana, nfakkarkom li il-Maple, Jobs in Malta, Derek Meats, li by the way, għal post l galassi ġib id-dundjan inti dan millet, 99866425. Browns, Welby, Kutriko, Garmin, Yogiti u jamlu dan il-podcast possibbli U patreon.com for slash. Għuħan ma li Jid bro. Jid nifla, jekkina għu jintin bil għeda Ma nafx inti tiflaxu kol, ġvili stajkon li inti tiflaxu kol, ma fejċedu. Għazna, għatjindu, għna xtaraw il-ħaxħan. Ma jena għandi toleranza partikolari għat-tekila. Jinn nisċo fl-xkun tekila, siħun kunu un-right. It's clean alkohol, eh? It's very clean, Very clean. Anka ħengover warra għana u problem.

Mela, e, konaħt n-tħattu fu e, izmin fejn inti kontaħt id-deċġidi, jek u s-satibqa ma' naċjonisti u le, eventualment id-deċġdejt li le, kienem spieċta daħħ xsib li sma' daħ majmur, aktar ħajet na' iġrilna spieċa l-istess ħagħu bil partit laburista, jaqbel li jimbidlu, qabel ma affarijiet jiggravaw, plas li daw ma nazjonalisti bżonni għamurna palata l-laburisti. Di d-dimajn ktar li kontinkwetata u għu. l il-nazjonalisti tara ċertu għidem il-proġett tal isptar dak għafna, twetta, imma ħafna hemm għidem għidem għandhom għidem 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 ma għidem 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 kienem dak izmin avvenimenti li kienu jħamru l-om wiċomu kol. Fuq l-isplar tal-materdej niftakarom jajdu, xi konta tal-faltal tal-iskola, naħseb, jow stonjad. Li kien ħafna dewmin u ħafna spejjes zejda. Ekku, xaħġa, ekku. Sewa ħafna ktar, sewa, dam il-fuq mizbir. Ma konx tifel tal-iskola? Xizbata xil-sena dam li xibbena, ma minn minnek irħilu għal-azbdew u da. اول سبيس وكانوا يايدوا يبوس اللي كينام اتشيتا اتشيتا. اما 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 البونت البونت كين ين هوس للبي ان اسا اباتري شين صبيها ملا دخل المال المالطا في الرينيوروبيا عاملنا نيس سا اوكي اما اسا اتي تولر شيرتو ديستاك من فيلينغز تانيس من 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 نيس li morru fil-ħodu, jiftħu x-xater, jgħamlu ġurnata xoħol, jgħak marru tajjeb, xaħdu xaħġaddar, ma marru x-tajjeb, nizdu x-xater u marru b'xiberi mniħer. jew minn marra l-paga u jġru privati privatijiet u dawk laffarijiet, ġifiri, kienet qata Dakizmin, u għat, issa għedin tajjeb mela, l-oppozizjoni, dakizmin imnej l U l pn għabat it-triq, għat mela, jekk naġġani kontribuixi. Għax dak kienet Probabli kikum ma kienx xempi li ġew mifsud, tista' jkun li ma kont ni kont nikontribwixxi forsi nibqa' nikteb u hekk. Imma qalli int fuq il-kitba speċi għandna bżonnok, għandna bżonnok fil-qalba tal-partit, ħa natu nagħtu ħaġa dem ġdid fis-sens ta' il-mod kif tħares lejn affarijiet ġdid. U nibdew nibnu xi ħaġa li tista' t bħala gvern alternattiv u għek għamilt. U dak iżminx inti tħol fil partit it looked impossible. Għalli. ma għamilt l-għal partijt. li li ġara ma li special edi fenek għadam kien kontrol tal partit f'dak il-punt? Man edi fenek għadam għatma telef kontrol tal partit. Ma mbatt warajħ kienem oħrajn, ġifir li kienu diġa għedin lined up biex ikunu leaders, ġifir kien ċaru وتونت اللي ادي كان وصل الزمان اللي يخو يخود يخو الباسليمس انت فهمني؟ ما بيش نوع بريسيدنت اصولوتامينت اما كان وصل الزمان اللي خطاره تبديلي تانكا في برو ادي مش اشتلفو ال ال الريد ال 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 نتال البارتيت اما اليش المنتي في هدانو بداو kif naqbat najdlek. Jabbużaw, jabbużaw, mill-fat, illi l-PM kien sar b'saħħtu ħafna, dak jisbin, li kellu storja nka glorjuza saċertu punt, għal-nqas mill-87 law ta' dnu il mejet ma naqblu uxna kellu dik l istorja u b'dew jħossu ruħom invincible daw. Għetti fimni, beda l-izjis, biex u Għallura, anka jekses edi ir-ridni, imma titudni li tħossa u tmissa u l-arroganza u li minn vera għetji rapprezenta n-nisu għetji ġi kelmek isma. Mżon li n-kelmu għom iktar n-nisu u narawx għetji għedġaħom u kif nistri u politika kif nistaw nist, nist għana vera n-tejbu dil-lot tan nis li juma ħaddim u xnafin. U speċi tinduna li memx, memx dak l-entuzjazmu biex dan, tajt Huwa is, issa. U għapartit li mżon li mux l li ħares ħarsa li nifsu jew jikkura l-feriti li qed jikbru fiħdanu, u batħalli għagġa jġi għverna, fil-fat. Ibma, fil il li kellek dawn l-individwi li kienu saru b'saxħtom ħafna fil-partit li kellom forsi għanka l tan tannis li jisegwom, għallura jisom saru Mux autonomi, imma jisu jek ed armata kellek il-ġeneral, u d-badkolħat għandu jisu il-leġjon tijaw, kif? U dik -e il-leġjon it-tikħafna taħħa. Fene ma kellux jiet biex il-daw, u id-dibom xemot, jow l-daw li kontrollo. Jina najdak li. Juk n-użwimu il-liħarbuli. Jina najdak li kien u id-dibom, ma l-ġeneral policy kienet, turi li għekraġa li għal-qalbi kienet dejjem kienet għadaw tibqa l-ambjent, għax l-ambjent fisser saħħa, tal-poplu, fisser id-nifs li nijedu, li is stat mentali tana u kollox, u kienu b'dew jider ċar li dawn ħajġu jgħaw jgħumu. Fil-fat, fil-2006, res rationalization u il-misċalem kienet ġatin inħass. Meta ħadna l-kedda ta' cementeri jiġu bl-effetti potenzjali tagħhom fuq is-saħħa tan-nies u l-lent fil taħt li mnajdra l-kedda li ħadna biex waqafni jom u dal-affarijiet, daw no go men. Daw dawna qed jaraw affarijiet li qed jiġu jaqgħu min mis-saħħa tan-nies mill-ħajja tan-nies normali. So we had to create an opposition ħalli jew bes biżomm daw u jarġaw jiġu insetax qed jagħmlu. Jew jekk għall jekk ma tbes biżomx twerwirom u toħdilom il-poter. Imma l-opposition ti toħdilom il-poter, ti tkun tajba. Mux xajn ti għattu għattu tħol, ti tpoġi, jew tipprova provat poġi gvern alternativ, jew tejn biex forsi jinħolo gvern alternativ, li jista jkun ħafna l-mendak li zaħt neħi. Ovvijament dik ti għatma stenejta. Kif fil-verita mbaħt. Ġara. Ġara. Mux li nqasax, anka elementi fiħdan il-PN li kienu għetina uruħ minn ġewa, un bat xarġu għola favur

بنتنسونيت طيبين سوا سا بات فيت لو فريق تاع الامبيانت روبرت نافو نافو يتربا جيوي تفال تاع الفريق هافنا جاي من فاميليا تاع الفريق اما بدا يرى لافاريت من لينتي لي جينا اتمسنيت لها يرى راسك نايلك اتمسنيت لي اشكلام حفنا هل... اللي عملوها ما دي ترانزيشن اللي عملت انت Mm -hmm. mill-PN waraj jamluwa al-PL waraj jamluwa waħfna riħb -ri 2013 jamluwa ekku, maħt for ikka tamila ikka ħna ridna nibnu movement fejn wan man rawi u moviment biex ħahna ntejbu il-Parijistana mm -hmm. kont nistenna li dawk li għamlu l-qabza ikkunu mm -hmm. e instrumentali u tajnuna biex vera n'għamlu l-qabza l-ħahjar mux biex nipqaw popolari mal-kukkanja mal-klikka nibdew ninsew, aħna tassew fiex nemnu. U namlu bħalom, xalli forsi nuni għal-parti taħħom, biex n-nobot għajmin. Ġifiri, xin kella tġi ostratizzat tġi ostrazizzat, importani, ma interessani xil partis, xej, għetifimni, interessani bis li nikan dimissjoni jien, namela, għallin għasli prova. U nider li għetni prova, biex għal-dawk it għetni ħarsu lejja bħala Fil-politika u Niprova, niprova, nti għom eżempju tajjeb. U <laughs> dik il-nota t-edukazzjoni, neħdu xoħtiħor? Lejter. Lejter, Għaxin ka le kalla. ċaħseb tkun il-konsegwenza ta' xoħtiħor? Nibda nibda ninsa xi affarijiet. Dik naħseb jien. Sejra ta' jekk mbagħad intuż wara. Jiena naħseb jek jekk nieħu fem, biex ħajħodni żgura xi tini U qabel ma ġejt kilti tlet għal-Madonna, ġifiri, mux ħajħodni kif ġipu l-ħar. Xkilt, Mari. mela l-ewel għamilt kaponata bil-ross, għaxan din tifla u l-lum, għetim kelli dar U mbata għamilt grilljajna bieċalla u daċħej patata. U pres li kella tifla t-tifla u ma kont naf xejn u xħat ikolli minn li għetin sajjar jien. Allura, jirroġeja xrajt pizza zaħira. Sossi ġrol. Pastizzi, għalli sajkun għax taf inti dat U إذا آلين اللون جفري بارت من الكل دا وكنت صحيح نيجو بتشس بتشسوسج ونيجو باستيت وعمل فستان صوب ما لورا مش فاش اللي بيشوه هدي لكن ما إن كان نبدأ ننسى لورا تنسيش لينا في الربطة في الأرض وكنت فوق سأيا وكنت الكلينيك عمل خات في الربطة تستان باخ وليس باخ إنت الجورنا تا جفري أم تو أتنسى يا ربي أش كنت كل الكلينيك دا كنت كل مش خلاها في سنارش في ساتر يكونوا لي أيربورت أم بالكويت أكثر

ċekoslovak. Ima okay. e jikteb jikteb u koll bil-franċis. Jiswu Festival of Insignificance. Ok. Ehm, uh, Ummilla gundara dejem interesanti. ċinu uh, post-modernist? Post-modernist, ma... eħ. ħafna. <laughs> għatma <laughs> għatma <laughs> għarreċed, <laughs> <Hafna. risa> <laughs> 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 eħ. R-rikmantak taqra ħafna. Tijaw, l kolla, ċint zgur ħajħoġbok li lek.

jew yeah. le, ma fa Andu iħed, uh, fit-titlu jismu The Lightness of Being. Um, the, likeness, yo, the Lightness, jew The Lightness. The Lightness of What Being. What's the complete title? Sa jisibu u dak li zbaħu iħed tijaw. Xismu? The Unbearable the Lightness <laughs> of Being. The li of, of Being. Vera, joġobni. U bħalissa taf xinġinurik mandaw kol, il-kodba kolla ta' Slavenka Drakulic li ja Kroata li għaddew mill-gwerra tal-Balkani u li tirrakkonta l-esperjenza first hand ta' l-oppressjoni jew il-preżenza tal-sistema sovjetika. Fil-dak naħata naħa tad-dinja, fil tal europa u l gwerra tal tan-90s. Ma mhux l-esperjenza sovjetika. Interessanti ħafna, Slavenka Drakulic, Kroata. Għaddik rajt il-biografija ta' Merkel, The Chancellor li titkellem ħafna fuq l-esperjenza tal- li tkun tgħix taħt oppressjoni sovjetika. Ma kienet Germany. mhux imwil le da Germany, kien jevangelizza u ddeċida li mill-punent ħajmur għal vant fizzmin fejn aktar ma jimur, speċta aktar kena t-siru intolleranti għal-kristjani. U da d-deċi da li jemmek xajmur insomma, tanċkid b'nidem Bek, kien kien antipatiku ħafna u fil-verità mis So, mbagħad tela l-ħajt u speċjali ma setgħux imor lura l-ponent u għal hemm. Jiena ammirat riċi ħafna ta' Amerika li ma mbagħad issa dal-aħħar meta tidduda li sebgħin filmija tal-enerġija ġen tal-Ġermanja kien dipendenti fuq l-Russja. Titleb titfal mistaqsija. Is-tere connection, is-tere connection u allura llum il-ġurnata. Eżatt, għax jgħidu li kienet l-unika biex states person like, in La li kien jirna xiela li l-Putin t f'postu, -oh. f f'postu il-Gaspro ma' l-Allajrit, nord Stream ma' l-Allajrit. U zammet l-Europa float, trutu financial crisis. At yeah. what cost l-Germania, Portugal, Spagna etc. Mux l-Germania, il-Grecia,

tibsa. Jek tuqtara l-istampa l-kbira, x stampa sabiħa. Imma l-izbal kien li ma morni xa renewables u nkunu ikollok energy security fil-kontinentu, l-dependu. san Norveġi t-spicċat t l-Europa. Imma jek jgħarġa jisir xaħġa bħal maġara fuq il-pipeline li jgħadu kemġara. Problemi. Problemi gbar. <Reason> l-ura għal-problemi l oħrajn ta' 2003 fejn jinti jiddeċidejt da nazjonisti maħuqom x għaj u għanatiħ l-laburisti. Kif kien l l-atmosfera fil Iktar mill-li kwistjoni ta' poċ, iktar kienet kwistjoni ta' għawek nistan kun iktar effettiva biex nejn biex tal-partit fl-ignoranza u ti għaj nġibuħ partit kredibli sa' jkun jew b-saxhita, jew jieħu l-gvern. Iktar mill-li Inħos pajis Inħoss, ħassejt, għalġiet tal-pajis. Eżan għal tal-pajis, that was the right thing to do jek jekina ħanikonna ġani kontribuċi fil-politika. <coughs> so, talt fil-Labor daħġa f'dawk, ma tħalt fil-Labor? Ovvjament, minħabba li xorta wahda għandi eru gbar fil-Labor kien għad ma mux daqsek li iktar għax kont t-prawiju li li s-sebt. Tinsiex li kienu għadhom kem għaddew minn kampanja l-Labor. Fej demonizzaw l-Unjoni Ewropea. Et tifimni, u demonizzaw minn jaxsepp li għanna fl l-Unjoni Ewropea. Tinsiex, kienet kampanja għajja ħafna minn tal l-Labor. Allura, jinkont t-prawiju. u u kol kontra il-ħtura bej Maltin u Maltin, u Maltin u Għawċin, minħabba min kullu l-politiku, kontra l-polarizzazzjoni, kontra kull kul kualità ta' preġudizzi għalli xinti xi darba kont temmenek u muxek, kont, kont kontra daw l-affariet kolla. Na, u favur, illi aħna niftħu moħna, naġġaw nibdew ħarsu li aħna xin il-vizjoni għal-pajizna u xandat kun, u naħdmu lejn dik il-vizjoni u mill lest Illi jissejħet magħna biex u dik il-fiżjoni, welka mhux noqgħod nagħlek washin ma' siedek nazzjonalist biex ħaf dak. Dik l-attitudni tiegħi kienet li aħna qed nitilfu qed nintelfu l-pajjiż mis-servizzi proprja tagħna bħala nies u bħala politiċi u bħala partit għaliex hemm il-preġudizzji. Aq ta' dak il-preġudizzji ejja ħmexxu: aħna pajjaż aħjar jridu jagħti kontribut jagħti palata welcome on board, basta inti għandek il-kredenziali ta' onesta u lejal ta' lej pajizek. U l-atmosfera ma' kif kienet. Nimmaġna li kremna naqajn erizja, nasab kienem li erizja. Mela, għazli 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 attivitajiet għazli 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 they look at you with doubt. Badej li għatju, id il-proġett kollu. Il-proġett laburista kollu, da' għizmi. jgħetni Għaxin biex daw iħarsu li il-politika maltija

Nisti. ma li nqasnafu li għana għatma kim xnokna l-ambjent taħna, per eżempju, daqsek, fuq dak, fu dak nemmen li t għandhom jaqblu, bat kif għatwetta inti il-polisi għak biex inti toħlo ambjent sabiħ b-saxtu għal-għannis li għamlu f-pajizek. Iġi dik li brejtin fjem l-nis, imma meta bdejtin ħabbat il-bibin fil-raħaltijaj, fil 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 nibda Kienem ħafna l inti li favur l-Europa, jiex, ġifiri inti um, t ja, u bdejt n ma liš, imma. Bdejt n ma nies il-nis li juma eruqi, daw li trabbejt f-nofsom u fostom, u għamlu li nam-onura lija. Għaliex, um, u xintajdu l-għaliex, bdew jifmu. U bħal ma jifmu dik, jifmu għaffarietu ħra. Għal-fejjissa għasal li jahna imbidlu l insaxhu l-lejber li moviment jew xħajkum l-esidu ta' trasformazzjoni. L-idea tal moviment ġiet iktar tard. Dak kien il-bidu tal-movement. Meta inti tibda tara nies li kienu jaħsbu mod u taħseb li dawn mussa jbidlu femtom. Jers u lej entità politika illi qed titrasforma ruha lej twetti ta' viżjoni illi kretet tiġi komunikata ftit ftit tiġi komunikata mhux ħażin sakemm ħafidej fidej rridni Joseph u ġiet tiġi komunikata ħafna aħjar u U kif suppost u waslet. Ġiri taħt kien ġa beda dan il- dan eżodu mill-Partit Nazzjonalista għal ġol partit Mux fizikament, mux fizikament. Kif? Fis-sens li, meta kont titkellem, bdew ċertu nis jitkelmu bċertu mod. Tifimni ġifiri, mux jabżu fuq hekk, li jinti għun ma l-lejber u ma tarax għamur ma dik spicċab. Dejt, n-nis bdew jisimaw. Pero mux faċ li għan li tamel dik l-abżu f'pajis li huwa tribali u li jostrazizzaw kax inti t-rikonoxi jek partit li d-dajmen minn fiħ issa għed t bil-gbir. Min bil-vizjoni li għedek, int għandek dritt jew toħloq xi ħaġa oħra kif diġà għedt, jew inkella tissieħeb ma' partit li qed jgħidlek isma' inti titkun parti mill-bidla ejja nitkellmu. X'taħseb li għandna nagħmlu biex aħna nkunu dak li pajjiż għandu bżonn meta nkunu fil-gvern. U jisimek u jieħu dik l-informazzjoni li inti qed tivvolontarja li tfas li u jaġixxi fuqha. Qed tifhimni? Iġifieri ikun jibda, jo ħaġa, tibda minn, kollox jibda minn xsib. Wieħed ta' persuna wahda, ibqaċert li l-xsib li kelli jien kien fħafna nis oħrajn, li wara, li jien għamilt jien il-qabza, amilt, jien fewa, għaj tukdi planġ, kam bot mej, no problem, knoħroċ uġib il-votti għaj bis, nurjom illi jiena kont l-għamil ta' jien jistamela kullħat. Tifimni l-sipil kuraċ li ta' għamila. Imman ħafna nis li kien il-ħsib tagħhom hekk ukoll ukoll bdew jiċċajl u ftit ftit. Qed u jiġi eventu li ġil li jkun iktar lejl aħħar, kollok min jiġġojnja għax xi ħoss li għandu futur kollok min jidġojni għax vera. Għandu futur ġivi. Għandu futur fil-bavumenti fil parti fil l ġdid Mm minn min vera. opportunità. Muxek. min um, jissieħeb għax vera jemmen li nistaw namlu xaħġa ħjar bħal pajis sabiħ li għanna. Għetifem mm -hmm. mitnej kollok ma inti tisma tader? u tittama li kullħat tumba tiġbel ħabel wieħed. Pero meta tibda tara l-opportunisti, res-in li l-parti, ta' xinti tkun taf minnu ma' tittad niskunirak li tiltaqa maħħom u tara kif jopera u tara biex ta' xinu ma' il-value structures taħħom. Meta tibda tara daw kinnis res-in li l-movement li inti għamil snin twal taħdem fjes biex ta' xibda minn moħħok. Tibda tittama il daw vera jiservu tibda tittama kull tant tara l-affarijiet u bda xi xorta tittama ma daw possibbli tajt ħajja jiena ħna frakas xi bil lejber ġejna ma tibda tittama li dak li kunin ħolo maġġoranza ta' nies li lan tagħhom huwa tajjeb u tal-unur xorta jitwetta dik il-viżjoni li kollok. Tibda tibqa' tittama. Tajt ma possibbli ħajkun hemm iktar li jitilfu triq minn daw id-nis li jkomplu sodi fi triq li kunu qabdu? Jew le? Id-dover huwa illi jekk inti temem xi ħaġa, tibqa iħtem fija sa' kemm twassala sal-port. Għet nifem ġifiri din, di għaxa inti temem xi ħaġa, ma jxna issa jissa issa għan sal-port, għan għamel l-għal-mutijaj no matter what, għaxina għamilt commitment mannis li għabbat il-bib, OK, Issa jek tara li imbat impossibli li vera servijom, li dawk in nis li dawk il-vot, u li għamilt commitment maħom fuq vizjoni imfema, u printjata, għandek il-manifest elettorali. Sarħilu li għala għaffariet mażmin u inti trit, ovvijament, jgħaftu twik jgħarender pala polisi u xnafin. Ma dakku bad ġiwara, spiex dan il-moment fej inti ġejt dik il-krizi li t-kerem fil-bidu ġiwara. Jirik tarri t-dimmaġna, inti li tkuni l taħdem snin biex il movement jissaxħax tal mod li jista' jkun oppożizzjoni konvinċenti u għaddittura gvern konvinċenti b'din il-viżjoni li Malta tal l Bħat ibda tara ċertu karatri tajt. Ija, da' kienu problema ma l-oħrajn ġewa, għalfi ġewa. Tipo għalfi il-daw. Diki u għahna palla deputatu. Konti saqsi għom ek internament daw laffariet għalfi li f'daqqa għahda jett prezenti? Ma konċ insaqsi fuq individwi, ix dak il-tip. Imma kont insaqsi ismaħna fuq dak li t-kellimna għadna, direzzjoni li għadna li ħammesċu dal-pajis għadna. U t-wagġi bieċi. Serraħ rasek. Serraħ rasek. Mela, tlaqna l una għal-2000. L-għol darba li kandidajt ruħe, kinti ma l-partiet laborista, fi 2008, tlajt. Fi 2008. And 8, taħt tal-fred sant, tlajt. Taħt sant. Sant kien għadu. Sewa, kif kien dik l-esperienza? Kienet esperjenza. U sant kif inu bħala meċi? Sant u għu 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 u Għetti fimni, kiku taw ċans u ma nafx minn il-pariri fuq s-sieti u fuq l-affarit l oħra Sant kienem mit ċans li għamel il-qabza li kenna bżon fil-pajis. Għax huwa persona disċiplinata, kapaċisma. Għetti imman baħt fil-politika, apparti mill-li il kapaċità jirti kollok anka il-mod kif narajin sewa fil-umiltati għaj, kif inti ti komunika man U kif ti komunika l-pozizjoni tijak, u l-vizjoni tijak ma' n-nis. Għati fem iġifiri, sant kellu għamil l-edewa u meta prova jirranġa ċertu għaffarijiet. Għati fem ni meta. L-lim għaffarijiet. U kellu konti ta' dawlu l-ilma, kienu ta' uħanka informazzjoni li għara ħarġet li kienet zbaljata, kellu l-edewa, xta' kollu għaffarijiet, dan ti għandek l-esperti tijak, u għatmur ta' għamil s-sommu għamlu għom l-okum għu għajtu pariri ta' s-sieti. Segonda, għalli medawet najdu,

و اش كان و... يقفلهم؟ اه ولاد هو تياو هما كيف كيف كانوا يتاكاوخ؟ هني يت... زال بناء مو ما كيف؟ اش كانت الاستراتيجية تاعهم؟ زال الاستراتيجية تاعهم ستات اللي فوسط البارتي تاعي أه. تمشي الكلمة اللي كاباتشيسمو ما مش سنصلو باش نلقو لاني يتانا ويتلف البوبولاريتا اسان كي خادم هفنا باش يتلف 1996 U tala, u tala bil-ammont montanis li kellem. ħadem ħafna ġon nis. Tifimni? Imma jek kumbat il-partit stess għak jibda jiddubita minnek u jibda jitfajnej fuq xaħat tiħor biex jġib flokok eventualment, għallur emmek. Inti titlef il-momentum biex. Meta ta' id-disciplinat jien niftakar għom jgħajdu li santri te' fil-partit laburista min nis li forsi ma' violenti jew karatri li huma dubjużi. kien. Sa ċertu punt kien. Li ma kellu ebda tolleranza għal pereżempju kuntrattur li pruvaw jiġu jixtru biex ta' il partid Kellu ħafna minn da dalitos tal-korretezza. Infak, li l kif tlajtina fit-2010, jina taħt tal-frezzat sewa, kif tlajtina fit-2010, kienem leadership race għax l-elezzjoni l lejber <stroo> Tinsiex. U kien hemm li jiena s-sapport mhux il-Joseph Muscat imma l-Ġorġa Bela. Kont waħda minn ftit deputat, x'kulħadd kien jaf li Joseph ħajtla. Qed tifhimni, il-sad esperjenzajtu bħala Prim Ministru mhux direttament ma bħala sa 96 ma kontx fil-Parlament jien. Esperjenzajtu fil-Parlament għax dejja bil-qeda, konna nitkellmu ħafna.

Ekku. Tipo, enti provajt binaf naf li'l-sant t biex forse l-attakki. U kont Xin xint toħroċ, Xin ħarġet, ħarġet. ma kont xej xieġ, għas kont nafx veritira jawle. Li kont naf, li samwari long di-lajn, jek si' t-tomet t il ta' deputati prospettivi jew kandidati kolla, sa' sewni jek jina għax kelli il-mistra, xaħat saqsini. Għaw, xaħat saqsini. Internament mil-partijt? Xaħat saqsini, ta' id-dixmin, ta' ma' it-tu għazet ta' of fact, ta' t-lom jivat, l-om dik kienet, ti għaj ma' jina mbad dik ta' samna dik għambad ma' netan ġefri. Għaddi fem, endet u għazet, għaj absolutely nothing, it came out, u ma' konċ ta' fan kal-dak li għetja id-dufuq ġefri u ġveru, għax ma' għan kun naf. Fimt? Meta d li l-podcast nxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjoniet tal-gvern aktar u iktar tal-partiti bekk, et nħedġek li tafas il-ħolqa ta' wek jow nkella billi titħol fuq patreon.com forward slash John Mallia u tina da' f-sens sista timmaġna kem jiswa biex nitma bajse bħal-dabro idħol ġewwa patreon.com forward slash John Mallia u tina da I can stay here forever. I'm really good at this one. Mushek, imma li jekkux veru u le. Ma għabda biex, spiċa, għax t-komplika l għal affari. Kifat, għandeħi t-fall li spiċa li l papa il-mesċej tal-partit tal-mami għet jgħajt li huwa korrot. It was very difficult għatfall msiken. Itfall nimmaġna kienet, kienu ħafna tensjoni. Bizziet najdlek, itfall tijaj l-lum it-li tijaj xo barra. Itfall tijaj għaddew minn mar sirju sħiħ. Għatifibni. Di dispieċik li tħaltu fil-politika ju? Kienet xaħġa illi kienem bżon, jħassajt li kienem bżon nissir. Ta' u għamilta. Issa il-mod kif jirreġiċu, jirreġiċu il-komplament ta' dinja semmu l-wek, għan sejħu ma di xa li, di xaħġa li ti konvinċik biex inti tħos li għandek tamel xaħġa għalġitu ma tamel ix. Et ti fimni, ti mem xaħzla, jek kina xa dak kina dak stajt ja, sajtni kontribuċi. Kondiġa stabilita para dentista ilni, għattissa jena kelli l-opportunita niprofa nirnexxi f'pajjiżi u fil-professjoni tiegħi u fl-affarijiet li namel nagħmel irnexxejt għandi familja kell nixtri dar, nirranġa xi dar antika wara bdejt wara dak imma kull ma xtaqt nagħmel għamiltu issa rid l-istess opportunità għal kulħadd u tfal ta' kulħadd. So ħassejtu dover. Li partħeċi parteċipi fil-ħajja pubblika. Li nkun parteċipi fl-assigurazzjoni li dawk li ġejjin warajna ikun wahjar minna. U għajri l-parti domestika ta' dak l-episodju. Kif proċessajta vizavi l-partijt, biex ta' l-santa t-lu stajta bżani bħlu, tipo, għahda faqqajta diwina jena ma' naf bxej. kellek da' d ma' sant? Xej, ma' n-tkellimx. Għax, ġefri ma' kienx raġalġija jiktar, veru kħedna t-falflinki, ma' xumma' jtu kwestjon jekk jenem skandlu. Jiena, yeah, k'u emmaj biex more... immur najt il-Prim-Ministru el... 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 prospettiv di għaj, mm xandu -hmm. jelenka um, jawle, dik biex il-satakim min kien, u min kien jek id-dawraw l-dikina ċaħġa li għandom li euh, u fuqa min jim uh -huh. biex nindahal. There was never any discussion about it looking back, min taħseb li kellu raġun, fil-sens, naf li eventualment sant rebaħ li bellu, ġefri kien għamillu il bell, għax kien sejħalu korrot, u sant rebaħ rebħu daħk il bell. Sant rebaħ il bell, kien? Ejja, kien rebaħ. Ma segwejt xej minna jisseg di l-istoria. Ma jirejst it completely u raġuni, kienet it-tfall u turment li għaddaw minnu. Għajt. Għax kienet fera gran fuq it-tfall. L-għas ma rritx, għas rritin كيف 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 سيجويت بسوايا؟ مش لنقصش متى متى اشتراي دكلاعت هين كنت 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 اشتراين يا وجيفري اما يناسب ديكلارت وردتا بسخة إم لا كانت المسترة ت... إيه في كينت المسترة في الكانتونيرا أه. قبل ما تقبضك الفرنزايلين في يعملوا الكارافان سلو اورايت <applause> اه وكنت نماجينا الفاميليا ناخدو بيتش رمك ونلابو الفوتبول ونتكبرو مالارت وسيجار وناخدو بيتش مش كاتاستروفي بخال ديك li ovvjament ħallit effett ħafna ikra fuq it-tfal u kif ġew trattati mill peer groups differenti tagħhom. Għax aħna kbar u dibnija fuqna ma' tfal noċenti. Trauma fuqhom hija. Alright, mela. 2000 Muskat meta tela? 2013. Le, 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 metta tela para, meta ħal il-partijt fideħ. 2010 2008 kien hemm leadership race. U fi' 2008 Muscat. Kien MP Muscat. ما. As far as I remember. kien l-MP. Kien kontrolli u maħarriċ l-MP mill-ewel jidirli. Eku, eku, Bat ġifiri kien hemm leadership race u rebaħ Muscat. Fi' 2013 kien li, ovvjament, kien lider u sar-Prim-Ministru. Meta l Muscat? <laughs> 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 ما نعرف شينا دايما ما اجنا لي واحده كان عم سن ستارت جديد في الـ في البارتي كان حفله تامه في مسقط الناس لهم حفله تامه في مسقط جينا نضت مش ما انجيبو نجيب والجوزف مش ما كانش. اما there was something اللي كانت ما كانتش ما كانش مهني مستريح

flok imorru l-em, imorru law, u jina ma nistax nifem għalfej. Bix li għal darba li kini batalija nka kastilja u nitkelmu u najdu sma Jozef. Inti tista tkun statistan dik nis warajk. Għalfej etna għamdu daħmerijiet. daw farijiet li there's a lot of them. Għabel ma nasa ħanastu dal-dok l-episodju kolla. Ma u bas fiex ak dil enerġija ġdida kienet tinħas fil-pajis. Il-bżon tal-bidla kien jinħas ħafna, ħafna, ħafna. Il-bżon ta' xaħġa ġdida li forsi nistawna naraw vera il-qabza fil-mod kif jadġiċu l-istituzzjonijiet, fil-trasparenza, fil-kontabilita', fil meritokrazija Iddik l-lista kolla, kienem u l-bżon għadu għem s-sektar, ġifiri, il-bżon gbir kienem, li ma' nipqawxin isu rrujhna bħala blurred, imman isu rrujhna bħala maltin, ma' uċin naħdmu fl l-kompetituri daw kil maltin nuħu li jistinkaw biex forse nipaw fil-wicċ, imma u ma tal-pajizi oħra li għedin jipruvaw johdunna xol, li jipruvaw jimminawna, tifimni, daw kumma kompetituri ta' aħna jidun tajbin u ħjar minnom biex ħahna jkonna xol għall-ulidna għall-ulidna għall U t-istama narrativa tal-ġen li speċta ħafna nis anka kien jinħas li kellek ke, fuq kellek ke gvern li kellek l-inerzja kbira, apatija, speċta xejn ma jitxaqla. U bħadda u għahda mil-bot imma ġeja għaz din il-ferrovija. Joseph Muscat, li bes il-beretta tal-kaptani, xeja, jisbet il-ħorn, ta' il-nisridu şey, ta tama, kienu mejtin għal-tama, u sabu għaf mm -hmm. il-movement laburista. U mm -hmm. kiku okay, il-movement cool, laburista d there's nothing wrong in it, there's something Pero... to celebrate, imma

Mux li naqsa xin konti rappresenta l-utilitajiet dak kizmin fil-parlament. Kont li spokesperson tal-utilitajiet u skatta li kienem kumitat oħra intern jintaqaw l kwartieri bi fej diskutu s-setturi tal-enerġija u l-proġetti li ġejjin, eccetera, u għahna maħni xparti minnu. U inti esklużu minn dik il-konverzazzjoni? Minn dik il-konverzazzjoni, jidir li għankaġaw mitzi kien esklużu. U la kont kun la must be a reason. U r-raġuni ija, jina, mux jek ma nilabx inħassar, jiena nistaqsi l-mistoqsijiet. Femni, għalli jena nkun nista' nkun li l-poplu li għanistaqsi għal-vot, għalli nkolli għaffar ċarif moħi. Jek ma t-ixtajd li, għax l-mistoqsijiet li għanistaqsi ma joġbux. U ma t-ixtwiġibni. Allora, meta dik il-sempliċità tal-loġika, tħasbek. Dik kienet l-ewel bandiera ħamra kienet li kienet il-taqda l fil kwartieri Kamp li suppost inti inkluza fil konversazzjoni u mentiġ. U għemmek biex. U mux fuq dakil-qasambis, il-diskors kien għetisir li, jisma, jtinkunem ċertu prezenzi, jtinkunem ċertu attivitajiet, fej, jġu affiċinati, negozjanti gbar, ecc. ċertu prezenzi? ħabba fundraising, bimma konċi nkun il-kwartieri, jt-tviri mill-lijajdu, kien kunem il-laqat uħrajn ta' ċertu ċertu nis, għazbis nafom dan nis jien, imma. Għazbis kon ta' fom l-lum ta' fnum. Għazbis, l-lum xara min kienu, naħseb jina daw kien nis kolla li bċimot jew jħor i-benefikaw. Naħseb, għetti fimni, imma kienu għaffarti me uġbuni Anka l-mod kif kienet jisir il-fundraising, li nafu biħ, minn jaf kien il-fundraising ma nafu Għajt u għattilom diet, daw kolla li għedin jgħetukom, daw kolla ħatkun obbligati li għom, s-san għamlu issa. Għan bidlu triqtana biex naċevolaw il-dan kolla. Il-min konta għedhom daw l-affarijiet? Ġosef s-sess. U x-kini għajlek? Għarreslek. Għarreslek. Ma jgħak x-lem uġveru għed t il-le. rasek jħarres lejk jħarres lejk s-speċi everything is fine sort of um, um body language apart from articulation of words of, yeah, and who was very good at it tafx ma'ġoran saġab ġawze jtifimni, obviously jina tibqat it-tama xan kajin l-tama gbira li mbidlu la fħajta l-ħahjar li jina jtnfissa, li jina mħiġ ħeda mux edha nara għet naħseb wis għazin. Għet U Kien karizmatiku. Joseph karizmatiku ħafna. Anka interpersonali. Komunikazzjoni kapacismu, Joseph. Komunikazzjoni kapacismu. Nisja jadu kapacismu. U fil-fat id-daħadni għajk tara xtant għaxum bat aħna rabbejna fiduċa u taħma fiħ. Il-tradixi l poplu l poplu f'dak tantu tanta ksaħa u tanti xħabbu lil Joseph mux bis kultant meċċeja jkollom rispet. Joseph mux rispet bis kellu il-mħabba tal-poplu. Għati fimni u dik li mħabba sarrafa fi tradiment tas-solut. Għamel xie affarijiet tajbin, narġanajt padretti ċivili, child care, badbina l-pensjonijiet, imma il-ħsara li għamel l-pajis, Irridu ġenerazzjonijiet, kontra ġenerazzjonijiet, fuq ġenerazzjonijiet, biex forsi, mux niriversi għawata, biex biex forsi ittaffija u tibda tibni xaħġa aħjar. Diki, għallu għadakka tħossa ħafna, għadħossa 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 il għadħossa li għandu bżonn għadħossa ħafna, għadħossa ħafna, għadħossa ħafna, Għaxi jitt bizziet nis fil-parlament, u jitt bizziet saħħaw popolarita biex tamel ċertu biddit gbar fil-pajis, ninsiex li għana poplu tribali u għafna affarijiet għanna l-kapacċi tal-na l-ulmohna. Ma' u kellu opportunita kbira, għax u kellu dak il-distak kollu madan. Distak storiku, distak storiku li mħabba tan nis. Iġifiri, kull ħagġa li konna naspiraw li tistassi l-ħarsin tal-ambjent, ekonomija sostenibli, Pjanar kif suppos, għalli nizviluppaw minar man ħasru l-pajis, għax daħ, da, jina, mux najt li jina kontra l-izvilupp, jina favur, izvilupp, bis-sens, sostenibli, li ħajamil il ħajat tal poplu aħjar. Li aħna l-irħula taħħa taħna insepphom, mux neqret il-xol tal-kostruzzjoni, għanna taħnt x'nirrestawraw, għanna taħnt x'norganizzaw, l-infrastruttura taħna minn nef enormi, ta' mijiet ta' miljoni, għada inferjuri għafna. Għalix? ċriqem għafna fejstajna bnejna u rranġajna u r-restaurajna, u sebbaħna u pjanajna minar ma' distruġġajna l-pajis. Anka fejjitħol turizmu, għana xedin no' promovu, xirriddu. Tifem, xtibta, xtibta, triqridu morru? xtibta, u l-isparijiet? Il-lum saqsi xtibta, Għa servizzi. Em servizzi, imma jtu kollok l jek inti għandek xaġa serja u appuntament appuntament minn xur uħra biex jarawk. Tek servizzu mux t mutu tkun sattax sitt pidi trap. Bra, billi servizzi jazisti, jtu kun fil-ħin. Etti jtifiri, xafna, ħafna, ħafna. il-monopolju li kena fl-enerġija, essa l-enerġija, t-istatajt mish fidejna l-ammont ta' artijiet nata u li daw kam forever mux tana. U dak forever mux tana. L-opposta dak li inti kontet timmaġna meta inti s ma dan il-partijiet li jumbat tal moviment li jumbat sar tana alkol li jumbat beda jgverna. Pero. Jek aħna minna ġanna minna kjas fuq Smart City meta konna fl-oppozizjoni. Jumbat għaxinu ma jamlu Jek l-kjas fuq Smart City x'kienet? Sad? Għax kienu tawa bil-ħbub Bil-ħbub, biftit flus. ħabbiet. Okay. Eh, eh, Eħħbub. Eh, eh, okay. li l-imprenditori barranin u koll, jistajfittax jemmu koll. Il-kwistjon ta' rationalization ta' 2006, aħna fl-opposizjoni, konna, jina, jina kont veru, imma kontrija għall-inqas فيلدا الداء صور كوانتي تالي كينا ديكو كانت واحده من من الليكتار افايت لكن وي موتيفاوني بشينا بشينا نعمل كامبانيا اللي شاءت يا كيتلا ليبرالين اص فورسي انا اص يا ولن اص يسلات بشي ما نرفيناوش الكاراتور تاع اللي رحمولها انا برزيمبيو شي مجرى مندان. دان انسلو متنا راو ودزات كوليمكينو اما كنا نبدا في التيم في السنس لي... Inti kont t-tama, inti kont qed tittama jekk fimtek sew li r-rationalization scheme dawk li kienu inklużi biex ajjet naqsu. Kien hemm dik l-impressjoni. E tawk dik l-impressjoni. Mhux li biss, u konna nipritkaw għal-nies. Qatt ma qalu aħna ħanagħmlu hekk, Imma ma konna nipritkaw li aħna mux ħanħallu distruzzjoni tal-ambjent li jissa d ħanibnu. Per eżempju, seba darbi d-daqsi s kollu biex niftemu, propaganda ta' dat tip. Li l-enerġija ħna l-konti ta' dawlu l l-mokke ħajorxu, imbat ovvjament meta waqqa z-zejt rock bottom, eżat kif ta' na' u xorta għajna, ok, kienu raxu mill kienu qabel. Ma tlifna il kontroll u ma daħsu għomx. Paragun tada k'indraħaz l-akizmin. Fissu ta' z suq ta' z z suq kif tala ġawzef. u l-kuntratti li jagħmlu ma' sokar u mux sokar u affarijiet li ħasbuk għafna u li fil-ferri tal-lum anka minn min minn tal auditur minn fuq diversi minn saru saru u minn minn questions u minn kembri kif minn minn l minn minn kembri minn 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 So. Fat, liftakar, dar, eda, kwartiri, obiex, yewek, u fil-fat, niftakar darba kont edha mort il-kwartieri għal-xaħħaġa, konna għet nistennew għal-xaħħaġa, ma niftakar xaħħaġa jew u biex konna xie konferenza stampa jewek, u għet nitkellem ma t-nej minnis emisfele, u ma nafx minnuma, ma għet nitkellem fuq politika, u xint lajt fuq il-ġowzef għatlu emmisfell għandhek il-xaħad, vera intelligenti, intelligentizmu għatlu ma nafx minu, ma nafx jismu, għatlu u spiegajtu għlu, għalli dakka kembri, għatlu għajin, għalli ja, l-isem, didn't għabel. għatlu u daqseg, għifla staqsajtu si, u għasnu ma nafx minu, għsibtu bnidam li ġijen biex jati biex tal-filming u tal-affarit ma konx nafx minu, għara sirt naf minu kieċ kembri, Emmek bis, bis nafu l-kiċ kemġin. Emmek bis, dik kienet l-unika darba li kellek. Dik l-unika darba li t-għajt un t-għajt miaw darba uħra, kien għadu jitla ġawżef, kien kellu għamel xie ġeviment l-lempis u forsi xie bibti naħseb il-girgenti u kien għem kiċ kemġin. U t-għajt soċalment kellimtu. Ġi kellimnaw, u għana għastram banu għatna u ġi kellimna speċi għotri kienet jajlu għetin għattaw aktar ħin għallija eh, u xnafin biex terapija, natura u bess li nifissa ta' fuq l Ma, ma t politika, għax fit t Politika għat tke ma t-kellim ma kħiċ kembrin. Wow. Zom, ija tkellim dar boħret, niftakar, fuq iż or. Fuq iż-żon or ma t dakil kjas. Eh, Joseph kim bat għalija eh, u nitkellmu kastilja u kitch kembri

Imma għax mbatti bħat iftaka. Imma ġifir, these are not political meetings or conversations. I never had an actual conversation. Ta' urmina, kem toġbok? One sat ten. Ten. Fifty-five. Saret kum marxalizzata għessa. Ejja, sfortunatamente, ma xorta ġifirim mħobbi mur fil-xitwa. Sabi fil-xitwa sabi il-post għandu t-terazzini fil-pjazza jgħamil pizza tal-blok. kitkun emmek, mur forza dagro, jisomni temmin sebe, fej kienu l għannu tu, għax tajt kem muħelu, jisu tormina, il-veduti. Imma għadu autentiku għafni ktar. Mux forza dagro. Forza dagro, tismalbi. bi. Forza dagro, vera helu. Forza. Jina jina dal skoprejtu dal-posta, ġifi mortem, il għot fjatlu, għaw, skurba jkunux, ma' tu ma' ma' xsepp xieġu mal-tinin. Naraw. Ah, tafkem podcast Isma di, isma di. Isma di nimxu nimxu etnimxu fitri, danaw dar jisima għen surrozi, ġo forza dagro. Imoru fil-plazza biex njihdu birra, tinżel pulmen maltin. ċifiri, mux tal-li sabu, u dal-post, għax taħsbu pes l-irħajjelek ma tħadġu popolari, ma minni jisegwi tal-Godfather fadru dal-imbarazz, ċifiri, jaffarijitek. Interessanti ħafna. Mela, nħu pawza zaħira, għax natura Ma' ura salħanut ta' derek mux tranzazzjoni kif ġibu laħħa, fejn apparti ten blifjen kwalità se tiġi mejjun sa' biex jissawar l rfinti għad dwar dak li jattikol u titma l-familtek. biss jek mandek il ta' disa fejn il-belt, ibat WhatsApp li derek fuq 9986-6425 biex waslu lek il-xirja fuq l-adba. Fak! Ma' għadu kif tħabrilna li s-seni u bżon titla f-ezzattament 28 minuta. Iġi firjena għassam 15 minuta li jmiss.

نكلو في الامكين يو هلا اس الفاميليا قبل كل خط يطلع راسه اكو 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 احنا هوبو... نحب رومان روما سرطة... لماريا لي... بارسا ادا ام سي فلا ما نعرف تاها ميز دايما من الناس اللي تعرف الدار مالا فيكو اه... لنا فوق اه. كيتش كامبري رجع بيجا... كلام كي... هفنا دان الميت مدوارهم قبل ما تلاو دا وكانوا يسوم تري ماسكيتيرز كالك الموسكات الشكامبري اه... ال... ال... والميتسي Issa enti, per esti kont fil-Utilities, nimmaġna ma' mitzi kont piuttos rible? Jina, ma' kullħat kont normali, ċivili, jek t-nitdiskutu punt, no' problem għalija. Meta' kon red mitzi, li jent u għadam l-ewel speeches tijaw, n-sef li braħal konna. Il-persuna ta' kien bil ħdejja, u l-persuna li marret t-ndirizza il-nis li kienem għal-meeting, kien xassaħazin kien li kien tabib. U kien ħassu għazin, U warraħ kien bis Konrad. U għatlu kon, għatlu. Mandek xmin xiextin kvieta, jimandek xmin xiextin, bżax da ġdijt, tinsiex, da deputat ġdijt, jinnin fil-politika zmin. U kandida ġdijt, għatlu tinkwetax, għatlu jek kinti titfiskel għatli speech, kif ġara, erġibda dam bidu Tipruvax t-kompli fej, i għafu Konred jitla, jgħamil li speech, jitfiskel F'bicċa minna u tarraġ li ju jibda bil-bidu u delivers a completely clear and very good speech. Tarraġ li ju? Tarraġ li ju, sens, ma tħawħax, ma ħassux għazin, ma ma qatax qalbu, raġa beda mill bidu Sala tantin tinsix, aħna qed inħarsu lejn konred bħala xi ħaġa ta' tal fil-partit, kollok how nistajbin u hekk li ġej minn barra jagħti kontribut u xnafjin. jien. Dak il-mita kalli. M'hemmx għalija Da persuna li l-partit għandha fiduċja fih, good l to basta li deliver skont il-programm elettorali. Kontem minna li u kien dal-star candidate u li kien li kellu daw il-ħiliet kolla li il-partit laburista kien speċat jiproponi li kellu. Kont nittama. Jirreklama li kont nittama li ma kienx fiex fiexu. Kont għet jitkellem. Kont għet jitkellem. Kont għet jitkellem. Kont għet jitkellem. li għet jitkellem. Kont għet jitkellem. Kont għet jitkellem. Kont għet li with that thought at the back of your mind, dejjem, ma xorta inti tiprofa, dakil inti t dak li kun, jek memx li indika u kontra, ma t-iġ uqt kun fuq kull bnidem, kont nittama li dak li jider, issa, ovvijament, jissarraf xaħġa u tli, sura ta' nis, u li s li tal pajis mux għal kota il il-ċkembri, il u l-mitsi. في الفيلم من ممكن يمشي. نغساب ورا داو كنا موهرين نغساب الكوكان اللي يمشوا. اها. كنا ممكن موهراين. اللي ما ترومش في الماس ميتينغز وما ترومش في, في, في البارتي تاع الأس. الفيتا حسب هيك. اش من الموت كيف بداوا يجوا لافاريت. U mill mod kif dakinata dik il-bicċart, u dakinata dik l-arja, u dakinata dak il-mooring, per eżempju, jew il-tama jkollu kollu, u permess, ċertu permessi, u ċertu kontratturi splodew, fil-dak li jistaw jamlu fil-pajis, u xnafjien, naħseb li kienem uħrajn. Tifem? Dawka kienu jidru bħala mill-grupp politiku. Ġviri, min kienet ħallas? Min jaff, il ximkien birbla ta' propaganda kienet għet t-tħallas minn ximkien, sa' kienu barranin. li xtraw. Il-xangajt, il nafux, il-zon u għor, jekku xdawk, il-ċekkiet ma' rajtomx, il-transfers ma' rajtomx, ma' nafx. Imma naf, il-lejber kellu bir bla ta' fondi biex seta' jwassal il-messagġ tijaw, mux biex jwassal tijaw, imma Is-sikket għax ma jinstemax, kull messaċ ieħor ta' ħadd It was not enough li twassal tiegħek, imma li inti tmewwet timmuta il-messaġġ ta' ħadd Dak u biex jirnexxi lek tagħmel hekk illum ftit il-flus. U smajt hekk tgħid fil-Parlament jidher li. Jidir li ħemmet għattalom jena u id-dajja bil-bżie imma tal biex għamilt għal daw n-nies ta' raba solar li zeraw. Ma nafxu kienu xo solar jew kienu iktar ma jidrux jew kienu. Aħna naraw il-rizultat tal-aġir ta' daw n-nies palmeta inti mux il-daw n-nies ta' għara, inti ta' għara il tal-azzjonijiet ta' xom. meta inti ikollok. ħafna rieħ, riefnu nukbi li kisser kull bem, rieħ għatmarajtu inti. Imma tara x-sidra sejrek, tara s-soqfajti jiru, tara d-nisimutu, ġifiri, tara l-effett. U wekkin da, ġifiri, il-grupp ta' nis li kienem, ta' jew ma imma l-effett i għatem. Li nistanajd l li u għaw, li minġi elett mil-poplu, kien fid dover li l-daw nis jieqfilom u jwqqafom. U minġi elett biex imesċi, il-grupp ta' nis mill mil-poplu, il-poplu taħsaxħa u fiduċa u mħabba. Li kien jixraqlu, Iżom izom li għalta li l-poplu, mux li dannis li mdjaf kem kienem pressjonijiet u tgerfix u forsi kienem tedditu kol, ma nafx kienem, ma konċ parti minnom jien, imma nistan immaġna l-intriċi, anka li anka juħorġu fċertu intervisti għala tilta defni u xnafjien tajt kezwir gbir kienem men, taħwitim ġiddem, buta li ma taħx mejfejti b'dawla għastis bieċa. Mela, għenib dominaw, fl-2013 jinkon ġarajt artikli ti għakfej, tajt, isma, daw laffariet ma jistawġi kun, unti konti tkun backbencher par excellence. Speċa ġaġa l-irari naraw għaf dal-pajis, fejnti konti tħalt għall-irwoll. Dover. U d-dover. U d U kont t-tkellem ħafna fuq l overdevelopment fuq dak krem l-application tal-mistra ta' 740 appartament li kien il-mistra. kont diġa t-tkellem internament, biex taħseb li sajt għamil iktar internament qabel maħriġ fil-pubbliku? Għamil ħafna internament. Fil-fat, anka meta kienem il-mikrofon. Meta kienem, meta kienem, nisan jasak jindon wari. Kienem laqat anka kienu ta' kabinet, sa' jina konċi fil-kabinet, ma' xina pek biex niskrutinja. Iġi ma' jkunem spiegazzjoni jiet, per esempio, uffiċali tal-me, dwar id-demerġen, eccetera. Kont nġi mistidna biex immu, u kont immur, u kont namel punti għaj, u kont najdu l certain minnu li terms. Dak li għet jamlu, u għabisħaj uħol u. U uh, f'daqbat najlek like, tibdil finta biex jikun jistaw jamlu li jridu. Et juhol u uh, Recipe for disaster fej jitħol zvilup. U ġifri kont najt u ddim kullħat u fil-fat u ġili kun ikkun emxie affarijiet li forsi jatugni raġun u, u jajdu lek ġobġa forsi jajlek kif, kif spiegat ma l-imbliktar muot antipatku għaxina nitkellem kif nitkellem imma kontin nkun u il-punti għajdeja ma' miltu. U kien kelli il komitat tal-parlamentari għal-pjana u l-izvilup u fil-bidu għaw kont irranġajt b'tali imot li kunem ruling fej jati permess biex jinfetax iktara għal publiku u l-publiku jkun jistaj ressa u dak li ġi fil-komitat, mux bil-forsi d-deċidu għahna, il-kontrol mill-gvern, għetti tifimni. E, u um, dik kienet ħafna li ħafna isħu t-kolla ukoll u kol fil-komitat li kien sar komitat attif ħafna u li kien ġi rapportat u kol bil-gazzetti u dikatejn ħafna biex kudem ċertu pressjoni publika ja. e, um, li forsi tajna għal-tibdiliet jew forsi biex li xsara ma tkunx daqseg kbira ma dejjem tkellim t-kellim dejjem Dejjem d kellim ġewa l-ewel U meta tkellem. ma t t ġewa biex għal-ewel għat li ma t tkellim

Jekfi per esempio, najdlu ma li mish fil-program elettorali, ma naqbelx maħħa, ma nafx minn fejn fejn tajtuwa, spiegali għalix, whatever. U kienġi li kienġi spiegali, per esempio, fil-proġett tal-elektro għassa konret, kienġi kellimni, ma rriċ naċċet tab lebda mot, l-ek kintom et tamlu garanzija għal dakollu għallu għax ma' mil tuxintom, dak it mistoqsijiet loġiċi illi. Il-garanzija ma ta' ta' ben garantija. Ma ben garantija għal kollox, għallu għax ma' mil tuxintom. Għazgħu għaxġi t-negoċi t-ifmu? li jinti <muchan> meta aħna <muchan> konna li l-Ene Malta il-għvern <muchan> għedzi għaranti <muchan> la d dejn <muchan> taħħa. Għendet għos, iddikin għedzi raġuni għalfejn konvinċawin nisum bat li bi Mela jekina kontetni għaranti xie id dejn tal-Ene Malta li dak minn kienet tana tal-poplu malti għawċi. Is-sallfi għedzi għaranti id-dajn taċħat privat. Jekk kull ma' minna flena malta u l-istad barrani, ċanga għaj tal-istad ċinis, l-lum, kważi kważi alleat ma' minn et jħabbat uċċu mal-vant, mal-west, et fej jimela għalfej biħħejta. Għax garanzija b'garanzija, nżommatija, jini kontrolla jini, d deċidi jini. Et jifimni, mill-li xnizriġo xeni, mill-ħaddi ma' u xnafjin, ta' mistoqsijiet u sa' anka fil-parlament, kellimt dal-materja kolla. U ikollok titlaq, meta inti jekk ma titlaqx, ħatkun parteċipi pif dawla farijiet, jekk inti tibqa, mela semmejt leħnek, kellimt, tafli li kollox tiġalest, jibba xin kun parteċi tradimental poplu malti, wawċi, ma tarax, U dik kienet irraġuni raġuni għal fejjina ir-rezenjajt anke mill-Partit Laburista, għax il-Partit part għandu d-dover li jekk il-gvern li appartieni għal dak il-Partit jizgarra, jizbalja, jitli jizvija, il-Partit supposti waqfu. Mux il-Partit sieket ma jesistix, għet jisiru l-sfreġi kolla, u l-Partit jgħat il-sapport li l-gvern manifestament korrot, anka bil-medja tal-Partit, ta' mxaffajet u Et ifimni iġi firri għalek kelli nitlaq, xin kella kont najti marriċ inkun et immut, niħu laħħar nifs, u jiena iġi l-ħsib għaxi kun mu, nifz, xip, veru, li nxidarba, darba ta' għal fuq pajizi, u il-pajizi, out of the question. Għalek tlaqt. U bqajtem fil-parlament, ma tlaqx mil-parlament u koll, għaxin kont naf, li jem ħafna nis, li kondividu dak li kontet naħsepin, li bħali, Kienem ħafna li unni u organizzazzju trolli jietu għasnaj l-ekx ma kienxem. Ma kienem ħafna nis li kienu baqaw iħossu li jiena etni rapprezenta il-fema taħħom li u manni s-sikta ġodjar fil-verita meta taħriċ fil-2017 għal ġajt lajt Etni fimni vol kienem nis li kienu etjifmu dak li etni provan għamelin u jiena għasajt it-mi li nipqa ni rapprezentom. imma. fil-parlament kienem minni għabel miak fuq l kienem minn jaqbel mi għajskur, ma kellom il-bajt, iqumu. U jgħajdu jina naqbel ma marlin, għax basaw li jitilfu s Bix s ħafna minnom xorta il-fu hissa, t-tifibni, u it-trek rekord taħħom, ma jistaj bidlu ħat. L-istoria hija li jgħi, li meta pajizom, sejħilom, biex u ma jgħifu għal-ħazen fiħdan gvern laburista, dawn ma kienux kapaxi iqumu U jieqfu mal-poplu Malti u għawċi li tom il-fiduċa imma biss fjom jinfusom. U dik ma li t-ixtiġrili. Knet uh, biza, taħseb għal-jom jow yo, kienu motivati mill-potenzjal li l-pozizjoni taħħom? It-tnejn, naħseb. it Għax, per eżempju, kienem ċertu, per eżempju, n kienem skandu assoċjat. Mal-Ministeru ta' varis li jista' ġie ġie meħlus fuq teknikalità. Dak iż-żmien kien ħareġ, jekk xi ħadd kien jgħid jitkellem minn ġewwa, jina ma konxadni fil-grupp parlamentari ma nafx kien u ma nafx kien jitkellem mod privat, għet nsemmi il varis għax li raġel ma Dak iż-żmien jista' jkun jista' ikun meddet minħabba dak li skandlu. Għalfej ta' sepxa tal-varist li huwa moralment. Għax ba' jaxsepp li jikib għagħu għajistaj bid iktar. ċtaħseb minn fuq dik il-mentalita' għandi? Ne, not, mux meta' għed tamel da' sekħazin. Mux meta' għed tamel da' sekħazin. Mux meta' jek inti mux kapaxi ti', ti konvinċi bizzejet nis biex twaqqaf dak il-ħazin, mandax kun parti minnu. Taħseb li jem xebanis moderati, jenis taħseb nasef fuq omek ma kienu Li mhumiex membri parlamentari li kienu attivisti fil-Partit Laburista li jinnaf li huma nissew li s sew li huma nista' xelluk li xtaqu iktar politika li kollha forsi id-daj ċentru tagħha. u l u llum il-ġurat għadhom fil-partit. Ekku. Ma nafx kif jikkorraboraw iż-żewġ idejat jiena li ma nafx kif jirrekonċiljawhom. Hemm tal-affari tagħhom fil-partit, illum il-ġurnata qed nisimgħu iktar bihom, però tibżgħu titwerwer meta tisma' bħal marmara li telaq. Għax marmara kien leħen leħen ir-razzjonalità leħen leħen ir-raġuni. Qed ifhimni dan m'għanduna, nef kemm iddefendihom, ma għal isma'. Jina, hekk hekk murta. Kellu l-gazz li mhux faċli għax tiġi zat minn dak xi ħaġa li tkun kbirt fija Et tifimni. Nittadeggazzik minn minħati ħorħi ġviri. Ma nafx, xina naħseb ktar għandi għal-għalija. sens li jekkina għandi bżonna mel-xaħġa, jekk dil-ħħġa t-tissir, t-tissir. Issa l-konsekwenzi u maċinu ma nafx faċu nibqa' taħta. Ma namela. Jekk kemżon. U t-tammela u t-twassala sal-port. Dibħal me ta' kona t-niddiskutu, għat l-kina l-lunkaġa li għat mar t t t t t dentistri bċikka, t t u xerba snin il-kors. Erba snin namelaw. Il-lestiħ, imbat wara nara. Il-dentist, 36 sena. U erba snin studenta. Mela, ismu, qabel ma għandir patroni staqsu għaxil, jina tijaw fas laħar mistoqsija li marka melleri e, li l-muskat seħlu -ah e, soċopatiku u korrot. Kassola għalli huwa protettur tal-kriminali, Inċtaħseb? Traditur. Traditur ta' pajizu. Ta' se, bjabri dem intelligentismu, kapaxismu, sata' jamel il-qabza fil-mod kif jiexu n-nis fil-verita' mam, f'pajizna, sa' ta' jkonna pajiz veru seven star, għax kellu s-saxħa warajħ u l-finanzi illi sir, ek, għax l-ekonomija marret tajjeb u sejra tajjeb, kienet, issa kullħat ħaddaq għal-ħal, ma minflok għamelek, tradisċa il-poplu, tradisċa l-pajis. <tres> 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 Naddu issa għas-sezzjoni il patroni jistaksu fejn il-Patreon sana kollom l-opportunita jistaksu xie li l-mistiedna fil kasta tal-lum. Sfortunatament, l-lum ma ċans li nistaqsu kollox il-Marlina xanda impenja għana nistaqmen, So, patru nistaqsu mġjuba li l il-bibtana tal-Maple li għandhom selezzjoni ġdida tal-avju l <coughs> Ah!! <coughs> Fostom pull beef t multi sausage, ricotta fenek il-kota u spinaċi u ġbejniet ta' naċ u għandhom packaging sheet, tella wahda. Je, yeah, tella wahda. Li għadak. Pretty fucking sexy. Pretty fucking. Patrunistasu. Mela, Għandek għamment kif taħdem s-sistema tal-patruni? Le, ħana idlek malaj. Mela ħana għanna jissu 1300 patron and counting. Tanis li msihba dan il-podcast li għatu donazzjoni fil-xar biex dan il-podcast ikompli jissegħ. Uħut minn għu barra. U ikollom l-opportunita ħana għnafza għna s-maġġeja ġeħmar li. ħan saqs u saqswa l what were what were theatrics in the 2013 election run-up wasn't it obvious she was going to be ridiculed for it also does she admit joining her husband as consultant when he was well, let's parcel this question a second what theatrics is he talking about this guy any idea Can, do you have any idea what theatrics <laughs> Fushy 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 2017. Video. Ma forsi, dak il-video. 2013, 2013, għati għaj. 2013. 2013. Ma nafx forsi għal 2017, jenna ftakar ħafna video ta' marli. Tisfen. Jena s-sebtu. Dak 2017, mux 2013. L-avveniment li għor 2013. Mela ħan ibdaw mill-axħar u għet li għetni f Ma, għaj, dik il-mussu għamie xert, jek għet għal ta' I'm John Malyan and I endorse this video.

Nikkondividi ħafna. Mela, issa, għan istaksu l-mistoqsija l-oħra li għasa struża. Does she admit joining her husband as consultant when he was health minister did a lot of harm to his image? Mela, mela, jina dak-izmin, kelli ħames kliniks. U ma nafx kemmil dentisti għatemmi. Liċ kien ħagħa li rrit. Jew li xtaq. Din qas ħaġa li xtaq. Din qas. هي لي هنا مور جوجي بينيستيرو كيكوريت بينيستيرو جوزيف قال لي وي هات من كومونيتي اوتو اوشينتي يا يا جاتلو يغوتري <مم> كونتا نيد لو ليغنو اوشين باش ين ديكتاتير سيفال بوليتيكو اسيا دي لي موخي <مم> قال لي اطفال قدايين من زمينيت تتبدل اترا يطومبتين كونيكتارام وقال لي ح... كان لي ريسبونسابل تاعني لي خدمو ميري واتيفني اي جوفني <مم> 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 جوزيف باتاليا كي فمصر باتال كل هاد U għallit, u għallit, stedinni biex jimur najn il-Gottfri fil-Ministeru. Jiena bħajtin ħar, għaparti li għalli biex nuqċer persin tal-pjanu oh, yeah. <sa> tal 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 l-Gottfri. Jiena <BACKGTA> leħ. <laughs> Speċi <sa English> najn il-Gottfri namel għot. Bla, <language> brief. Tifimni, ma jkollokx brief, ċar. Li naċċetta il ġosef għatlu għatlu namel x jiena. Jekħan għamel xaħġa, jekħan namel xaħġa. Marriċ l ma mis sort of jett nara fiex, l-u ma najnu, no problem, insomma. U bħatċi mort id-dar, il-għot fred l-u għekwek mur, għatlu ma jena mux dreja ta' għatlu għajdli u najnek minnaw. Imbat niftakar kellu għot friċi laqa l-Union fuq il-prekarjat li jesisti fil-Malġemarkers Union,

U okay. moċa. Li il il l il-lingwa taħħom, sorry. Il-lingwa taħħom hija il-lingwa ħaddim Ftewna. U xin fuq il-prekarijat. Jina, saqsejt -sa -sa il-mistoqsija, għabel man fuq il-prekarijat, ta' s-siguraw xaħat minn komandu interessi fil-prekarijat. U mm. flasġija. it e times s ta' jirli li, għaxkon. Oħra. Two meetings miltin da, fuq fu, fu, saħti, għaxi dan dik li tijaj. Ma, ma s jitla u u tlajt ma, ma xaħat li għada fil-ħajja publika, tlajna minna meeting fuq li kell ta' ma dej, ta' ta', l-isptar u dex u li kell anka kellu xieq ma fuq l-isptar u dex. fuq kontratturi, mux għatilom mux għaxa, daħna fuq l-programma elettorali ma li li kollu tal-isptar ta' minn supplier zawċin għanna kxina trezzata ta' k'il-kumaddu k'għamlu xie u ta' il-prodott għawċa għatmu n-nisawdex kifet nitkelmu fuq kontratturi? Egen, faru li jena mort nitdefessan għot fil-bix not li assolutament marriċ assolutament marriċ ħlas għatmaċċettajt marriċ ħlas ta' xejn imma daw kis meeting za' rbaċ għot u dan Dawk huma sewx meetings li mort. Ġifieri jiena mort. Għax kien batalja Joseph u għalli għajn il-Gotfri. That's it. Għax kellu bżonni assolutament u lift klinik tiegħi, ġifir ma mort il-klinik tiegħi. Imma dawk kienu u la li qamet u tajr li tajruni hemm mitroż fuq it-times minn fejn min kien ikkontrolla għax it-tajjir tistgħu dażlu fjomu tarawhom ġa problem għadhom hemm. Kienet li kienet orkestrata biex jiddenigrawni mill-ewwel għax kienu jafu li jiena f'kollox fil-lum staqsejthom mistoqsija għalfej ħaddaħlu kuntrattur privat. Beta intom għandkom is-suppliers wieħed iż-żgħar ħalli kulħadd jaqla lira biex jagħtu l-ikel u mbagħad isajru fil-kċina. U probabbli waqtu. U saqsejthom mhux ħajkun frisku, saqsejthom kif ħajpekkiġġaw, u saqsejthom kemm sa jiswa u jiġi xiswa inqas milli kieku ħawdex, Ovvijament, daw ov kienu mistoqsijiet li ovvijament kienu l-kundanna ta' marlin Farrugia fil fil Għax, għax, għedni staxil mistoxijieti, ma' jistaxux. Ma' u ma' għedni Ma' għedni staxil. fil Normi. l Normi. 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 Normali Normi. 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 Inti biex issa anka dawk li pjanaw il-tilta defni nafu il-li wieħed minnom kien fuq il-paga jimħalas mit-taxi tijaw. Jek jgħak iġi kont etni kontribuxi biex xaħat jitħallas biex jorkestra tilta ġurnalista. Jek jgħet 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 L-poplu, ġifiri, biex bil forst kollok l-ġiħ li tara pajizek jasalf di l-estramita. U l as traditur mux kelma, sabiħ, ma tafx najdu jien miskin, għax kellu opportunità. jgħamil tanġit u bidel dik l-opportunità, f-opportunità biex għamel ħafna deni. Meta sataġab malta għabda ġenna tal-art. Għallu għajdu miskin, għax nitħasru, nitħasru. ċtaħseb li jtjaħseb l-lum il-ġurnata, Joseph Musgar? li pieċi li jtjaħseb l-lum għasemax minnek? Mux minnina min xej. analizza u anticipa xkin se jkun rizultat. Ta' ħanċedin naqra law, ħanċedin naqra lem, ħanħallil da, ħanħamil da, ħanħamil Messu antiċipa di min xej, jina kont najdlu bħala ħabib, aktar u għaparti li il-kap, dina muxek, ma' nammiex li għandek daw, dina nammurru law. Għax naħseb jina rizultat jkun aħjar, għandek il-saxħa għaraj, kim xie ftit intħallix minn, jġbid l-isma, saxħtek bizzejiet. Ġo bejnu bejruħu jaff, mirridlu l-ġit, u minn kille għali, u minn kien lejali. Għax minn ċabċablu meta kienet jamel ħazin, dak ma kienx lejali leħta. Dak kienz lejali. Għetti dak xtaqlu d-deni. Għax kiku ġawżef għaddu prim-ministru sallu u Malta. He, kien jirne li għamil tibdiliet li aħna konna u għedna li fl-2013. U s-siktaru. s li għal-futur ta' Joseph Muskat? Jalla l-bambin jgħatih dak li t li l-familja tija. Juna, jalla jkollom il-paċi fħajjitom, u daw u dawk iżewx it-tfal li għandhom, god blizdem, jġid bisni, xorta ġid bisni il-ġozef, u l-oħrajn kolla, imma dispjaċi li il-pajis li ħanħalli li t-tfal ta' t-tfal tijaj, u t-tfal, n-nis li għetjesim għawna ħajħallu t-tfal ta' t-tfal taħħom, u għapajis, ħafna, ħafna, għar minn dak li stajna, xloqna kiku ġozef muskatba għal li il-poplu Malti Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. U kif t salun il bidlet għanna l-Roberta Bela. Għadna u għahlin. Għadna u għahlin. Għadna u għahlin. pass. għadna u għahlin. Isu, isu, emtuqol gbir ma hemm toqol Per eżempju, l-eżempju ta', ta, ta, ta dan l-aħħar li għandek il-kap il ta', ta, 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 ta kordin. Jek stessu innoċenti dan, kiku kena ministru serju, kien jajlu jismaħija. Il-rezenja, xan namlu l-investigazzjoni, ta' xejn, jek leżidu ikun eh, mux dak li għet jajdu li ju, inti tarġa in-normalita' f'pajjiżi seri ċivilizzati tal-vant. Għalix ma minni xek u fħafna instinsi soħra. Għal-fejma minn ġej. Għalix, em, xkil, em, xitaqqal. Innis li l-lum għet il formament menti il-mod kif jaħsbu muwix il-mod kif għandu jitmesċa pajis serju li xraqlu rispet. Dawk innis u ma kolla prodotti ta' partit. Malahansa Patreon, Adrian Camilleri. Where does Marlene see the abortion? Oh, that's oh this is tiny. This is it's gonna take no time. We can we can, can we can do another we can do another another program. Another program about that. If you want. Sorry bro. I can answer if you want. You wanna answer? What, what is the question? So the question is, uh, See so you got us all talking English. <laughs> you slimmies. <laughs> Where does Marlene see the abortion debate progressing to? In Malta, her decriminalization bill went nowhere, but it was an excellent middle of the road attempt at a rapprochement between the two sides, which is all that can really be hoped for on such a divisive issue. What's next? Okay, fil the parliament, was <laughs> a li was step in the right direction already. Imma ja. nemmen li d-dibattitu saqijatem. Jina irrit nara li d-dibattitu ma jkunx biss dwar namlu xliġijiet li, li regolaw l-abort, jew nidikriminalizzaw biss. Imma kif aħna ħanuħol u pajis fejn mara jikolla, l lażla li toħroċ ila meta triti. U kif triti li jekk tid-deċidi il il-pajis mwix jatija bil-sejjet sapport biex jitrabbi ekonomikament finanzjarjament, soċjalment kulturalment laz la tibqa f'idej il-mara jina rritna na pajis fej kista jikulla ma għat ma jkunxaw bżonnu għaxin tan dek edukazzjoni utopia l-ma biex ma noħduħx waħdu id-dibattitu tal-abort. U ma jifissiex li għax inti għat-illegalizza u t-regola, inti għat promovi l-abort, mux il-kas, mux il-kas. Imma biex nirrispondi li id sar il paslimis li bid-dibattitu beda u nemmi li dekriminalizzazzjoni naslu. Nisiet mi kiena dik, fuq program u waħda wahda. avokat Nsejtis ma, imma li li ma bil-blabbot li r-ressaqtinti fuq id-dekriminalizzazzjoni mela l ti jisaj si anka ta' disaġur. Li r-ressaqt uwa li ma tibqax mara t-ġi jusa kriminal u għal-kem rari ma tista' istat il ħabs jew t-istat n-zamtaħt il-takuna għalix dajemem id-dubju t tiġi kriminalizzata t-murant obstetrician, għax ma jtant obstetrician, ma jlint parla u tajt laffarijiet, għallura ma jtant obstetrician, ma la marret biex neħi tarbija. Għallura, juża għax ma jlint li palma ġara l-Marok, ġurnalista li kella l-istess esperienza. Għetti fimni, ġifiri, il-kwistjoni għandat kun illi niddikrimlanizzaw, imbat nirregolizzaw. U għinti konta għamil t-tqarrija f'dak il-program, niftakar, li li jisum li memx konflikt of interest bej il-pro life u il-pro choice. U l-għal darba jismajtek tajda, konċenġie. Dors għal marat, tħadġiżo pett tajda. Ibbom bat, titwila. U l-argumenti għak jek ffimtu sew u għu li jek jinti t-dekriminalizza mela fajla jew mara li, li tkun t tikkontempla l-abort biex qed tibża li tersaq professjonista professjoni xi tiċċapas mal ma liġi ti. Mija fil-mija. U l-konsegwenza li ħajkollok iktar kiktar nisali f'dak il-mument ta' dilema ta' ħafna pressjoni ħat okay. jagħmlu għażliet ta' għal fejn xajers u iktar professjonisti, social workers, terapisti. Okay. U inti tikkonkludi okay. li l-probabilità hija li n-numru tal-aborti. Labort ħajon Ekku, billi tużo tuża oppressjoni maħniex innaqsu it-telf ta' ħajjiet. Jek aħna nużaw. Għax ma t legalizzax għallura. Għax għafi l-istat ma jiprofdiex. Ifem. Jek għan irregolawx. Simulazzjoni tijaw. Jek għan irregolawx. Lem morru, Ma pari passu ma dak, aħna jkonna pajis fejn il-sapport kollu li jesisti għal mara. Mil-prevenzjoni u l-edukazzjoni. ok? sa wara li kollok it-tfal u trittrabbija, e, xin e, it-tarbija e, trittrabbija, e un bat, u ikkunem konsekwenzi anka fuq mhux bis fu, fu, il-poverta il, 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 il jew l-alternativa li ta' fija mara u tfal, għeti mm -hmm. tifimni. l-argument għandu jkun li aħna pro-life, pro-choice, mm -hmm nimmiraw li noħol u soċieta ħafna iktar ħanina fejn tidħol il <N> -hmm> <N> -hmm> u fejn tidħol hanaqsu it u fejn tidħol familji ta' kull xorta. Hemm ridu morru u hemm ħannaqsu aħna t-telf ta' ħajjiet mhux billi biex nippruvaw nostru, <N> mhux -hmm> billi nippruvaw noppressaw u niġġudikaw. Mhux <N> hekk. -hmm> <N> huwa -hmm> uh, uh, suġġett ovvjament li huwa diviżiv ħafna u uh, naħseb il-biex l-approċċ pragmatiku tiegħek jimmer ta' hafni ktar diskussjoni mill-lijanna sfortunatament jina loġum bat l-elementi kulturali, l-elementi biologiċi, l-elementi biologiċi, l etiċi, dan u għatil, dan u persuna, biex jem ħafna mis U kważi jett jiddispieġini li badnijek l argumenta تانت في ام في ديس في تيم وديك الامبورطانت اللي mm -hmm. اي مونيس باش اللي الناس ات ديس بوينت الامبورطانت اي ناس بو ديس از ا فيري ايموشن ايشو كل نخصونا خصونا افسا تاع الف متان تكل فوق فوق تاع اي ان ديسكوتو ان راه شنو لا ناندو يبقى ويهد اللي احنا نقول او تان سوسيتا اخيار او هيلتي لتخوب و هانينا مال, مال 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 نسا مطفال و ما كل هات mm -hmm. مال mm -hmm. فاميلي mm -hmm. اللي la boġ vera jkun jekk jisir e veri last resort. Bala, eh, laħar mistoqsija ta' David Grek, uħallu t isma, aħna mur nik l-kolla għara? David Grek, għax David Grek sa' jisbatax il-mistoqsija u biex nibelaw fajn, jgħis biex ta' għatlu ma' jirġax, u sa' jgħasab li vera ma' jirġax, ma' sa' sejtlu ma' <mig ninguém> mela, <assumes> David, question one. During your political career, you have shifted allegiances from PN to PL to PD, then to PDPN, then back to PD. Where and when did you feel that you actually belonged? You know, l-ideologia dem paqat il-pajis, n nis tal-pajis l-ewel, kun fejt kun. Jek inti jgħat PL u taraħ li devja mill-li ħajkun biex ikonna ħajjaħjar għal-pajis u n-nis li għamlu fiħ kolla, maltin għawċin barrani li għajxu għaw kolla, għallura jina madni il pn resa, jibqajt fej Jekk kien il-PL li għamelek, il pn resa, jibqajt fej Il-PD kontatt meta għom il-partit li jrit jihdu xaħat warajja biex jimurru it it-tini stadju għalix, għaxina idni fil-politika u emċertu elementi asoċati miegħu xatu jkun parti totalment ġdid, buċuħ ġodda, dik li xtaqt. ettifibni tifibni, ġifiri jina paqaj dejjem tal-fema li Malta, jek nimxu lej vizjoni fej konna progress ban, tajjeb ċar li minnu ħaj gawdi kullħat, gawdu l-ftit, u Lat, si uli, li fieħ il-persuna li ta' ammarġo dal-pajis, teħxu ta' ammarġo dal-pajis, ħaj kolla il-milja taħħa u tibqa rispettata tul ħajjita u ħassib wens ħajjita jina ma dik il-politika. Issa sej hila retreat, ma jien ma dik il-politika. Dik il-politika nemmen fija u dik il-politika nipqa, niprofa nġib il-qoddim f'dal pajis. Għandek għandek tir li terġa, te kandida ruħek punt? Bħalissa le, assolutament, imma dinja ma tafxie xieġibek, għax ma tistax tajt, xie xtaq li pikunaw. Fl-2017. Għax ma tistax tajt għax tan teskludejta kont li kontat li għan uħroġ dar plejbis, un bat inqala l-inqala, kelli namel il-parti, għamil tul-kolazzjoni biex forsi niprofaw xi xie format oppożizzjoni naqra b'saxħi ta' xnafjien, li kelli mbat naġġani kontesta, għet huge cost to my mind u għankal familja li u għamilta xorta illi ma nistax najt il-dinja fiex iġib lum Ma tistax najt. Pero nipreferi nipqa kif jien. Issa nistriħ. Xorta namel il-fema tijaj marufa. Jek tista tkun ta' la taċaħat. Min jaff. Għasforsi dibattitu jibqa ħajja xa li japajji se totalitarju meta dibattitu jimutu jiaf. Mela jek inkapaxi għallinqas f'da tanti jibsa, globalment u anka lokalment. B'xi mod jibiju, għonizom id-dibattitu ħaj. Inħossi diġa etni Mimxal fej bil-forsin kun fil-parlament. Et tifim li l-lum il-parlament ma joġobni xej, ma jdoqli li xej. id dum il-kvoti, musa nikontesta l-parlament mal tisgu Ġifir, dik il dana ma tista ti kontribuċi b'diversi modi. Et t-twis għaffariet li għed il-kurzi Marlin il l-infarruġa. Grazie mensamenta li jinti għak. Sċtaqt naqbada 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 abord dwar naqbada ma PNPD, Forza Malta, jew for, Forza Malta, kien jizem? Le, mux Forza Malta. Forza Malta, mush le, e, e, s Forza Malta. Forza Nazjonali. Forza Nazjonali. Forza Nazjonali. Speċa kien ma' ta' one speċa. Da' iż smilla tal-PD kien li jirrinforza forza il-parti tal-PN li kienet t-kondivitiħ si bidiet tana, ambientali, saħħa, edukazzjoni, biex nsaxhu dik il-wahedna ma konna ħanamlu xej. l pn konna edin kontra ħajt, kontra sur, dik il-propaganda li l-lum nafu xkienem għalix. Allura staj provajna najnu kif u biex għallin għas nuru li jem xaħat t għal pajis, jem grupp ta' nisa t għal pajis. Ġifir dik kienet il-koalizjoni, jina tlajt pidi fuq il-lista tal-Partit Nazjonalista, għax koalizzjoni koalizjoni biex aħna nkun nistaw nuru li emfemiet uniti fuq il-materjal li ktar li kien jamel differenza l pajjiż f'dak il-moment. Mela Farroġa, grazzi ħafna, għallik t-mur ti kolom niklu xina ħahna u Patreon.com forward slash John Mallija, jek t tappoġġa dan il-podcast biex inkomplu tatu komentar kontenut ta' dan il-xorta. Marlin, Grazzi ħafna ta' kollo xun sellem il-semmija kolla tijak u tijaj f'dal kas. Il-mule miak? Miak u koll. Saħid. Mela, t